Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Kevin, għal ħafna nies inti assoċjat mal-out of body experience, naħseb dak is-seminar li kont tagħmel taqali. Baqa' timbraġġa moħħhom in-nies, naħseb kien hemm ħafna nies li għalkemm ġieli forsi semgħu bih, qatt ma ħaduh bis-serjetà qisha xi ħaġa li naqa' fantaxxjentifika. Kif beda l-interess fuq l-out of body fis-sens xi ħaġa li minn dejjem kont interessat fiha jew xi ħadd semmilek it-topiku isek sparkelek xi ħaġa. Kif beda l-interess fl-out of body? Lura lejn is-sena 2011, mis-sena 2011 jew is-sena 2010 sa 2013 dak il-perjodu kont nagħmel seminar San Ġiljan u kienu jiġu nies b'ideoloġiji, mentalitajiet differenti. Dwar xiex is-seminar dwar out of body? Is-seminar kont nagħmlu b'mod ġenerali fuq alieni, fuq ġifieri interstellar beings, ġifieri fuq ċivilizzazzjonijiet li possibilment kienu jgħixu fid-dinja tagħna, ovvjament u evolva kollox, tlifna kollox dwarhom jew inkella jaħbu kollox, affarijiet li is-sistematiċi jgħidulhom pseudo history jew pseudo science sewwa. Kont nitkellem ħafna fuq konxu, fuq okkult, fuq spiritualità, affarijiet li inti ovvjament m'hemmx fakultajiet dwarhom l-università, affarijiet li ma tantx tisma' fuqhom dak iż-żmien kont fuq it-televiżjoni mhux kif daħlet frasek kellek diġà eżempju komunità ta' nies interessati jew bdejta letteralment mill-bidu u ftit. Jiena il-ħaġa bdiet fl-2004 biex nirritorna il-qudiem il-qudiem għall-out of body, jiena l-interess tiegħi fuq dawn l-affarijiet ovvjament ġie waħdu sewwa. Ma ħanx naf bihom ovvjament dawn l-affarijiet. Però naħseb jiena kienu ġo fija b'mod illi l-qudiem se niskoprihom. Kienu maħżuna ġo moħħi jew jiena fil-konxu tiegħi. Issa, fl-2004 kont rajt The Passion of the Christ, jiena u kien bdieli kollox, fett illi nibda naqra l-Bibja, ovvjament bdejt minn aspett xettiku ħafna, għax ovvjament aħna mill-aspett edukattiv kemm l-iskola, jiena kont immur il-mużew u kollox, jiena ġej minn familja kattolika. Allura jiena tallimt mod u mbagħad tibda taqra l-Bibja u ssib affarijiet oħra. Jiena għaddejt minn evoluzzjoni sħiħa, l-ewwel bdejt naqra l-Bibja minn aspett xettiku. Kemm kellek żmien meta beda l-interess fil kelli kelli xi 23-24 dak iż-żmien għax qabel kont iżjed iffokat fuq storja u fuq militari, ġifieri, tifhem fortifikazzju dawn l-affarijiet. Però mbagħad iżu f'daqqa waħda libt fuq dawn l-affarijiet, fuq affarijiet eżoteriċi, mistiċiżmu, tifhem. Naħseb jiena l-Bibja kienet l-istudju illi fetaħ li l-bib beraħ naqra għal dawn affarijiet illi in-nies sal-lum għadek issib ħafna illi ħarsu lejhom b'mod issa met jaraw x'affarijiet ta' barra minna u dawn mhumiex affarijiet ta' barra minna, dawn huma normali għal nies illi
qatt ma tteppjaw fihom mhumiex normali, però dawn huma normalissimi għax ħabbewhomna mhumiex normali. Ħassek ġabel naqbdu inti għadt il-film Passion of the Christ kien jisu il-ħaġa li jisa sparkjat l-interess. Imma il-film missek minħabba l-istorja ta' Kristu, ġifieri fis-sens l-interess prinċipali x'kien li tiskopri iktar fuq il-ħajja ta' Kristu. Ta' jiena l-istorja b'mod ġenerali titkompli biċċa jew battut. Le, tajb. L-istorja, l-history ġifieri b'mod ġenerali inti interessani kollha. Issa jiena ovvjament bħal kulħadd jew mhux bħal kulħadd ħanajdu hekk. Bħal ftit illi huma xettiċi minn dejjem kont xettiku, però qatt ma kont naf li jiena xettiku, ma nagħtix każ kont meta kont iżgħar, qed tifhem u missieri ppruvaw imexxuni lejn l-adba tal-Knisja u tar-reliġjoni jiena reġettajthom dawn l-affarijiet kont immur bil-fors. Ma kontx naf xi tfisser xettiku, għas kont nagħti każ, ma kontx nagħti każ jiena dawn l-affarijiet. U mort nara The Passion of the Christ il għaliex huwa storiku. Hemm Ġerusalem, tribunal, pilota, mdaħlin fiha. Mhux minħabba lat spiritwali, iktar mill-approċċ tal-lat storiku. Le, irrelevanti. Però meta bdejt nara jiena kon nafa l-istorja tal-Kalvarju minn xi xadda ġifieri u kollox. Kien misni minn aspett li ma stennejtux dan il-film. Sewa u esaġerat bħala film, esaġerat, ġifieri letteralment esaġerat daw. Ovvjament ir-reliġjużi mhux jgħidulek esaġerat għax jgħidulek dak it-tifel talla. All right. Jiena mhux ħanoqgħod nikkritika dawn l-affarijiet. U mhux post li noqgħod nikkritika r-reliġjoni jekk xi ħadd jemmen fiha jew le. Li xorta misni kien dan il-film, u qisni minn hemmhekk ġitni din il-kilba u l-kurzità biex naqbad il-bibja qasqat kont batt il-bibja f'ħajti jiena u bdejt naqra. Issa ġo fija nħolqod dik l-animostija. Għax biex ngħidha straight il-kelma bdejt ninħaraq bl-affarijiet li qed naqra ġo l-bibja. Qed naffaċċa l-kontrarju ta' dak li ġejna malma. Sewwa, issa kien hemm dik xi ħaġa oħra ġo fija x-xettiċiżmu. U li bdiet tgħidli ġo fija xi ħaġa dil-vuġ bdiet tgħidli u warmih li hemm dak tibda ħifqalek moħħok qed tifhem da bla sens. Imbagħad kien hemm dik xi ħaġa oħra illi tgħidli qisu kompli jaqra, kien hemm tilwima ġo fija jiena, naqra jew nwarbolem jew komplejt naqra jiena. Sewwa, u mhux ħanajdlek li qrajtu kollu, però 80% tal-Bibja qrajthom jiena. Qrajtu meta isek qed taqra novella, ma kont nifhem xejn jiena fil-Bibja. Ovvjament, ma' żmien dejt nidħol f'affarijiet oħra, dejt nidħol fil-mitoloġija mbagħad. ħafna mitoloġija fis-sens mitoloġija ħansejħula pagana. Sewwa, issa il-Bibja hija mimlija bil-mitoloġija pagana. Imma dawn ovvjament it-teoloġi ma jgħidulhomx mitoloġiji pagani, meta mbagħad tiġi one-on-one kif kien ikelli jiena intervisti ma' teoloġi u qassisin fil-passat. Konna nkunu ġo kamra maru aħna, mhux qudiem kamera, u kien ikun sa ċertu punt onest il-qassis jew it-teologu u jgħidli iva hemm ħafna minnhom pagani, hemm ħafna minnhom illi assorbewha il-lut fil-reliġjon tagħhom u l-Knisja Kattolika għamlet l-istess, jiġifieri dawn minn mitoloġiji pagani spiċċaw kattoliċi. Qed tifhem u jiena bdejt qisni nagħmel like with like, nipparagonaw u ngħid ara, Ercole Sansun. Il-Noe dejt nara paragoni ġifieri li hemm fil-Bibja u fis-stejjer pagani edha ishom l-istess jiena. Ġesu l-Budda, Ġesu hemm ħafna karattri oħra, Krishna eżempju, Tutankamon Amenhotep ir-raba'. U bat bdejt nistudja minn aspett differenti l-Bibja, arġa bdejt naqra. U bdejt nidħol fiha minn aspett differenti. U dan bdejt tħal moħħi miftuħ din id-darba. Ix-xettiċiżmu baqa' b'saħħtu ġo fija, però din id-darba tħal b'mod investigattiv jiena, nieħu noti, nirriċerka dwarhom, bdejt nixtri bala l-kbar tal-kotba, qed tifhem, sakemm ma twasalt f'punt jiena tant assorbejt għax dan dan mhux
bħal meta tgħid inti erf ma ssibux ġol kodba, l-erf jimbed ġo fik għax inti tinstigaħ, inti tqanqlu. Xaħa anka eżempju minn mistoqsija. Xi kultant jistaqsik xi ħadd xi ħaġa u inti tirrispondi b'tali mod u tissorprendi lilek innifsek tgħid illallu ġo fik tgħid kif irrispondejt eżempju, qed tifhem aħna tant aħna enormi, infiniti, mhix enormi, il-kelma enormi ma tissodisfax din il-ħaġa. Aħna tant aħna infiniti, laqas biss nafu minn aħna. Aħna qegħdin bħalissa ġo dan il-ġisem illimitati u l-edukazzjoni li tallimna limitatna ġabitna taħt kontroll assolut. Għalli meta bdejt nidħol f'dawn l-affarijiet iżda bdejt niskopri affarijiet ġo fija stess, ovvjament mill-konxu, illi snin ta' qabel ma kontx naf bihom. Bħal xi eżempju. Inti l-ewwel semmejt li prattika tal-out of body. Sewwa, eżempju din għal-bidu kont naf bija jiena, però mbagħad kien hemm xi ħadd ieħor isni warrabta għax rajta daqsxejn f'taqbad tgħid bombastika jiena. Naħseb dik hija anke jien u anke Sajan. Sajan jgħidha ħafna jgħid eżempju meta mort smajt il-kef l-ewwel darba żoppet jgħid. Mhix hekk. Mbagħad bdew in-nies ta' madwar jgħidu l-ostja kważi ħadmet, ġeħ l-interess u kif ġara li ju, jina kienem ħabib tiegħi xumbat minn dak kien jiġi seminars li kont nagħmel jiena San Ġiljan u kien jiġi hemm u darba badna diskursata għadna ħbib sallum ġifieri u tant tkellimna fil-fond wara dak il-lejl wara li spiċċajna s-seminar bidajtina ħafna dettalji u esperjenzi li għadda minnhom. Out of body? Għalli l-kurzita għetlu jinħammur id-dar. Għadda xoħal għetlu, għan iprofa l-lejla. Sewa. U imma mort id-dar li ħatirna xieli. Sewa, mort ottimist, bil-kuraċ, dik l-ideja mentalità li setirna xieli. Jorna xiet li di. Ma law inti ġveri? L-ewel darba. Bajt timbella ma rridx nemmen xġara. Dik l-esperjenza li kont irrakkontajt fil-podcast li meta bdejt tara l-ħajt aħmar. Dik l-ewwel waħda dik. Ma tantx damet. Xi 20 sekonda kollox, imma belħitni jienet għax jiena xettiku. Jiena bdejt xettiku. Jiena mhux eżempju meta nagħmel stħarriġ ħanibla kollox, ovvjament xogħol l-investigatur li ma jiblax. Sewwa inti tkun arbil, tkun filter. Allura dak iż-żmien jiena għadni xettiku minn ħafna affarijiet sal-lum ġifieri. Imma din għalhekk jiena rrid nipprova biex nara mhux veru jew le. Għax-xogħol jekk rid li jiena ninvestiga u nara hekk hux veru jew xi gimmick di, però ma jfissirx illi kieku ma rnexxix lili jiena kont sa ngħid isma' mhux veru ta'. Għaxin sa ċertu punt jisi minn ma provajt kont inħoss li hemm xi elementi li huma realistiċi fija di. Għaxin diġà dak iż-żmien kont naf illi isma' aħna f'dal ġisem daqshekk fejna. Però barra mill-ġisem aħna infiniti. Ejja ma nistax inkun naf x'hemm u x'memx. Tant aħna ddottrinati li naturalment naħsbu li isma' aħna hekk ta' riduċuti ridotti għal li aħna ġifieri. Kurzita biex nara naqgħod iż-żewġ suġġetti. Hemm każijiet ta' out of body fl-istejjer bibliċi jew hemm referenza għaliha. Iva. Mhix diretti. Iva fl-Evanġelji. Jekk m'iniex ser żball madof hemm ħafna eżempju tħabbir fil-ħolm jew fuq il-ħolm hemm ukoll. Iva, fuq il-ħolm bħala out of body ma nafx fis-sens. Issa fuq il-ħolm hemm waħda ta' Ġakob. Hemm storja ta' Ġakob illi ju ikun qiegħed ġo Ħaran, ikun tela le mhux Ħaran, daka mhux Ġakob, daka Abram. Ġakob isib ġebla u juża bħala mħadda di biex jorqod fuqha matul il-lejl sewwa. Ostja. U ġebla. Ortopedic kienet. Insomma, u ipoġġi rasu fuqha u l-ispjegazzjoni ovvjament inti tinterpreta li dan qed joħlom. Iġiblek sellun u l-anġli tilgħin u niżlin. Issa jiena mill-ewwel interpretajta dik mhix ħolma. X'kien iqum. Infatti il-post taf xi semmih Peniel. Dik konna semmejniha darba, ejwa. Peniel x'inhi? Il-pineal Pineal gland. Qed tifhem?
Issa, rigward il-lingwa, tgħidli ma skużi ta' pineal gland bl-Ingliż u Peniel bl-Ingliż. Isa tiġax tixbaħ ħafna. Ma ninsewx illi meta ngħidu ħafna mill-lingwaġġ modern ġej mill-antik. Sewwa? Issa ovvjament meta naqraw il-Bibbja bl-Ingliż, ovvjament se jużawlek kliem qrib tal-lingwa Ingliża, mhux se jużawlek kliem antik, in-nies ma se jifhmu xejn. Sewwa, infatti hemm ħafna verżjoni differenti tal-Bibbja ta' kull edizzjoni tal-Bibbja. Literalment ħafna verżjoni differenti, sewwa. Ġifieri rigward ħolm hemm, rigward out of body hemm. Però il-Knisja tgħallem illi l-out of body hija prattika illi minna literalment ma tista' titgħallem xejn, hija esperjenza straordinarja. Ma tinnegaħiex il-Bibbja l-out of body ġifieri u l-Knisja. Anke l-Knisja. Il-Knisja tinsiex il-Knisja meta inti qed titkellem ma' teologu li jipprattika il-professjoni ta' saċerdot, sewwa dak qed dak uffiċjal tal-Knisja Kattolika tal-Vatikan. Issa meta teologu prattikant saċerdot da qed titkellem f'isem il-Knisja u jgħidlek illi isma' l-out of body teżisti, hija parti minnek. Imma għalkemm din hija prattika straordinarja ma tista' titgħallem xejn minnha, di ma naqbilx magħha jiena. Għax huma jridu jillimitawk dan il-qassis hekk mhux qassis wieħed ġenerali. Din isema kissemmija ħafna jiena kull darba nħokk rasi. Ma nifhimx għalfejn ċertu affarijiet u ma intended li jibqgħu sigriet. Sija bħala reliġjoni u anke bħala politika dinjija. Dika mhix konvint minna jena. Ngħidlek, ma nistax nagħti spjegazzjoni qasira, fi spjegazzjoni qasira. Biex hekk kieku l-Knisja teknoloġija li l-out of body hija prattika tajba naħseb għandhom iktar fuel biex jikkonvinċu n-nies li wara l-ħajja hemm xi ħaġa. Fis-sens jiena naħseb ħafna mill-ateizmu u x-xettiċiżmu li hawn illum it revolves around that li ġifieri n-nies jaħsbu jiena l-ewwel wieħed minnhom ġifieri li inti wara li tmut issir trab u l-konxu tiegħek jintefa' bħalma kien mitfi qabel twilit. Jien naħseb li kieku l-Knisja teknoloġija xi ħaġa bħal out of body. Naħseb is-servija ta' ġid jiena. Kuj kollin argumenta għandix taħbija jew le bħala prattika? Il-mistoqsija komplessa ħafna. Illa li fija elementi differenti. Id-domanda. Issa, nibdew minn dak l-aspett għal xiex qed jaħbu. Sewwa? Għal xiex qed jaħbu. Mela. L-aħjar naħduha bħala il-Knisja Kattolika biss ma niftħux fuq world politics u hekk. Le. Għax inkella nħawdu kollox. Mela, minn aspett tal-Knisja Kattolika biex ngħidu hekk. Ifhem, il-Knisja Kattolika minna nifisija politika. Jiġifieri ħanoqtu l-politika fl-istess ħin aħna. Mela, il-punt għaliex iridu jaħbu huwa il-kontroll. Il-kontroll. Sewwa, dika naħseb jiena illum in-nies m'għandniex għalfejn noqogħdu nevolvu fi spjegazzjoni vast ġifieri komplessa, jekk tgħidu isma' aħna kontrollati bniedem mill-ewwel sa jifmek. Ma taħseb li għadna kontrollati mill-Knisja? Hemm maġġoranza kbira li għadhom. Però il-konxju tan-nies mhuwiex l-istess livell. Tajjeb, eżempju, għandek nies li qegħdin isfel. Dawk iva jobdu li jgħidulhom jobdu. Mbagħad għandek ta' fuqhom li jobdu daqsxejn inqas minnhom. Ta' fuqhom jobdu ma iżjed laxki, ta' fuqhom imorru tal-isem, dawn imorru jpoġġu biex jgħidu x'ħossu ġo fihom li qed jagħmlu ħażin jekk ma jmorrux. Ta' fuqhom ma jagħtux każ ma jmorrux imma ma jemnux jew inkella meta jfettillhom jemnu, meta jfettillhom ma jemnux, u mbagħad ta' fuq daqsxejn moħħhom iżjed miftuħ, konxi differenti qed tifhem. Issa dawk li qegħdin fil-livelli ta' konxu isfel dawk jemnu. Dawk tgħidilhom x'tgħidilhom. X'tigwadanja l-Knisja li jkollha kontroll fuq dawn in-nies? Issa ovvjament il-Knisja ma tistax tillaxka mill-fatt illi hija kienet il-raj ta' li ġibdet is-segwaċi
illi ejja mmorru lura fi żmien il-Ruma meta kienet qabel ma sfaxxat fix-xejn wara s-seklu 5 sewwa. Hemmhekk meta l-Knisja kienet teżerċita il-prattika tar-reliġjon fih dan l-Imperu Roman, hemmhekk il-Knisja kienet diġà isa ħadet f'idejha dak is-settur reliġjuż mhux kienet ħadet is-settur reliġjuż totalment f'idejha. Sewwa, infatti anke r-riti tal-kingship u l-affarijiet li għandhom xitru mal-politika, sewwa qabel kienu jagħmlu ritwal li kienu pagani. Dan l-irwol mbagħad ħaditu f'idejha l-Knisja Kattolika. Eżempju, jieħdu ġuramenti li qabel kienu jaħilfu fuq ċertu allat, kienu jixxarbu bid-dem u jiklu ċertu ikel u jagħmlu s-sawm u hekk. Fisem ċertu alla u ċertu individwi. Sewwa, wara li l-Knisja ġiet wara l-paganizmu ġie abolit u l-Knisja ġiet is-suċċessura ħanajdu hekk ta' kollox, ġiet il-reliġjoni ewlenija, ir-riti u s-sagrifiċċji u r-ritwali dan assumietom il-Knisja Kattolika. Issa minn dak iż-żmien il-qudiem dina għamlet avvanz kbir mill-brainwashing tan-nies, għax il-brainwashing minn hemm meda. Sewwa, dak 300 sena wara li miet Ġesu. Di bdiet tajt għamlet fil-Konċilju ta' Najsija di qabdet u ddeċidiet li l-Madonna Verġni li Ġesu t-tifel talla u sabaħu dalam, sewwa, din bellatilhom wholesale. Allura hemmhekk diġà qed naraw is-segwaċi tal-Knisja qed jikbru, issa fl-istess ħin din approvdit kien speċjalment meta sfaxxa l-Imperu Roman, il-Knisja spiċċat f'deżert, dar ma kellha. Sewwa, allura ridet tara x'tagħmel biex testabilixxi bażi fejn li tkompli l-missjoni tagħha bħala r-raj. Bħala r-raj tal-Knisja Kattolika. Sewwa, issa il-Kristjani kienu qed jiġu persegwitati. Sewwa għax tista' tgħid l-Ewropa spiċċat taħt il-Vandali u taħt il-Gotiċi fis-seklu 5. Sewwa, u fis-seklu 6. Allura dawn il-Kristjani fl-Imperu Roman kienu qed jispiċċaw persegwitati mill-pagani, kienu qed joqtluhom b'mod krudili ħafna daw kienet isibu kien fil-Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika mbagħad estabbilixxiet ħafna punti ġo pajjiżi differenti qed hemmhekk bdiet tespandi. Allura l-idea hi li ridet iżżomm is-segwaċi tagħha baqgħet matul is-sekli. Issa llum wara dawn is-sekli kollha ma tistax tgħid li m'għandix bżonn in-nies, litteralment illum m'għandix bżonnhom in-nies, is-segwaċi m'għandix bżonnhom. Sewwa għax tant saret b'saħħitha. Minn aspett ekonomiku, minn aspett politiku, minn kull aspett li tista' timmaġina l-Knisja evolviet tista' tgħid beyond kollox. Kollox din għandha swaba tagħha ibillu f'kull xi ħaġa li teżisti fil-politika, fil-farmaceutika, fil-militar, f'kollox, fit-teknoloġija, fis-spjonaġġ. Meta tajt għandha subajja daqsxejn kull imkien. Mhix daqsxejn ħafna. Imma għax eżempju millux kien hawn xi każ li actually il-Vatikanat kienet indirettament kienet jagħti flus xi shares ta' armi xi ħaġa kienet. Finanzjarjament qed tajt bħala influenza bħala poter. Dakka business. Jiġifieri meta ngħidu eżempju nsemmu settur minnhom il-farmaceutika. X'kontroll għandha il-Knisja? Il-Knisja jkollha faċilitajiet tagħha. F'liema sens ġifieri? Mela, meta ngħidu faċilitajiet ikollha bini, strutturi tagħha f'pajjiżi differenti fil-globu. Sewwa, illi tkun mhix tirrappreżenta, tkun l-owner tagħhom faċilitajiet illi tkun qed tesperimenta, tkun qed tiffabbrika, tkun qed tiddielja. Ġifieri tara l-Knisja Kattolika moderna llum bħala minn dejjem kienet. Imma llum forsi n-nies jifhmu għajna bħala kumpanija kbira, hija business ġifieri purament business. Bla dubju, mhux hekk. U allura l-naħa spirituali hija l-faċċata biss ġifieri. In-naħa spirituali le dikha importanti ħafna wkoll. Il-Knisja taf ħafna. Knisja ovvjament qed iżommna ignoranti għax hija għandha l-poter spiritwali f'idejha tista' tgħid. Sewwa biex nagħti idea.
Mela, ħanitħlu f'daqxej fl-okkult. Issa, n-nis meta semmilhom il-kelma okkult, jiskarħuha din il-kelma għal-ġiex, għaliex ma jafux xi tfisser. U l-Knisja rawmithom bl-idea li okkult huwa satanizmu u affarijiet minn daw li għandhom x'jaqsmu ma' cults, tadmija, cults li huma mhumiex paċifiċi, li huma distruttivi, li huma sadisti, li huma barbariċi u dawn affarijiet sewwa jaduraw entitajiet diaboliċi, jagħmlu sagrifiċċji ta' dem u sebaħ dalam. Allura l-okkult ammalgamatu ma' dik l-idea, jien mhux qed ngħidlek li mhuwiex hekk ukoll, illa li xkol ħaġa fija l-oppost tagħha għandha l-okkult fih it-tajjeb u fil-ħażin. L-okkult hija ħaġa illi inti tista' tabbuża minnha wkoll. Għalhekk ħa tabbuża minnha ħad tiġi xi ħaġa ħażina, ovvjament. Bħal kull ħaġa. Jekk jiena għandi karozza illi bija ninqeda nagħmel il-qadi bija mmur ix-xogħol inwassal it-tfal u hekk. Jiena nista' nużar bħala arma, din nista' nara folla nista' qadieħel ġo fihom daw. Allura qed nużu xi ħaġa tajba u nabbuża minnha. L-okkult. Issa l-okkult huwa tajjeb u l-inizjattiva tiegħu hija biex tiskoprilek innifsek. Però saqsik kieku jkollok tiddeskrivi x'inhu l-okkult fil-qosor. L-okkult huma xjenzi moħbija. Il-kelma okkult hija kelma medjavali biex ngħidu hekk, sewwa okkulta. Il-kelma propja okkulta biex tiġbor kollox ix-xjenzi kollha l-isfera dik illi jridu jaħbulna li kienu jipprattikaw bħal xjentisti dawk li kienu joperaw taħt l-art. Mela biex imorru fi żmien klassiku. Meta tgħid xjenza, it's science ġifieri tal-affarijiet li tista' tkejjel jew xjenza eżin bħal l-out of body fis-sens. Mela, dikka prattika ta' xjenza mbagħad. Sew għax inti għandek it-teorija u għandek il-prattika. Mela ħad biex intik eżempju. Issa reċentament ħareġ dak il-film Frankenstein. Ejju. Jiena ifhem mhux ħanajdlek ma ġobniex. Jiena ma ġobni xejn. Passabbli u tant kien hemm tant kien hemm hype fuq u li vera kont. Jiena ma tantx. Jiena lija la straightforward ma fih debta xejn cheesy l-ostja vera mbuq. Bħala visual jiena ma dejaqnix. Pala visual. Ma l-lum, sak t-pretendi li... Għax kollox jamlu... Ta' 120 miljon, għallak ikun jidher ħażin. Mxek, ovvjament. Li rrit nagħmel għajjem daqsxejn l-aspettativi ta' Frankenstein. Biex insemmi daqsxejn xjenza okkulta, mela, il-film ta' Frankenstein inspirat. Da miktub minn Mary Shelley, il-novella Mary Shelley, sewa li di kienet persuna illi kienet teżisti fis-seklu 19. 1800, sewa. Issa di kienet parteċipanti darba minnhom f'seminar insejta li ma' università kienet. Dak kien bażikament kien sar kienu ġustizzjaw kriminal. Sewa da minn wara li qatluh kienu għalquh da u wara li għalquh minflok ħaduh biex jitfnuh. Ħaduh ġabu permess tal-università kien hemm żewġ xjentisti biex joħduh biex jagħmlu xi eżempji fuq u taf kif kienu jagħmlu qabel jidħlu fl-oratorju f'dik l-oval l-istudenti jkunu miġbura fuq mejda u jitfawlek il-mejjed u kienu jgħalmu fuqhom insomma. U lil dan li kienu ġustizzjaw tafa' fuq din il-mejda sewwa qabdulu xi wires mas-sinsla ta' daru. Daw. U da x'kien taħ xokk elettriku b'xi sajjetti, sewwa, taw ċarġ elettriku da bida jtabtab għajneħ għamlu s-suf u bida sejjer da. U n-nis li kienu ġaraw la tbelħu ġennu daw. Ħasbuħ reġa' għammil-mew daw, kull ħattala jiġri u di Mary Shelley kienet hemmhekk. Min hemm inspirat ruħaj biex tikteb din il-novella, ovvjament, bħal ta' Bram Stoker. Bram Stoker għamel kien stħarriġ vast fuq Vlad Dracu, il-karattru veru, kien prinċep ta' Wallachia, u kien mbagħad ħareġ b'dik l-istorja ta' il-Konti Dracula u hekk. Però issa tajtek spjegazzjoni ta' ix-xjenza okkulta, mela x'ġaralhom in-nies meta raw din ix-xena qudiemhom. Da irċieva ċarġ elettriku sewwa u bida jiċċaqla, in-nies beżaw minna mill-ewwel. Sewwa allura
issa din li ħanajdlek jiena fittizja, sewwa, però biex norbot xi ħaġa magħha, immaġina kieku kien hemm xi rappreżentant tal-Knisja Kattolika kien ikun hemmhekk u jgħidulhom qed tara affarijiet diaboliċi daw għal xiex biex in-nies iżommhom beżaħħom milli jiskopru. Mary Shelley ma beżax. Tant ittepjat illi fis-seklu 19, ġifri qed ngħidu aħna 200 kważi 200 sena ilu. Di, tant kella moħħa miftuħ li adattata għal novella u mnefka mamlet sħarriċ li jista' jkun li bċarġ elettriku bniedem tqajmu mill-mewt infatti l-lum xinsibu. Meta jgħidu l-ek s-sipi xejdu l-ek. Defibrillator. X'jagħmlu l-ek mhux jituk ċarġ elettriku biex jerġgħu ħadmu l-ek qalbek. Ġifieri, orrajt, imbagħad ix-xjenza għall-Knisja ma rnexxilix iżomma, però hemm affarijiet oħra illi jekk joħorġu fil-beraħ dawn il-poter tal-Knisja u l-kontroll se jisfaxxa fix-xejn. Bħal xiex imma. Mela, jekk inti tiskopri ċertu potenzi li aħna nistgħu nagħmlu, eżempju, jiena naf biha, però qasqat ma rnexxin nipprattika, qasqat ma rajt jipprattika, però nħoss li hija realistika. It-telepatija, it-telekinezi wkoll. Sewwa, hemm ħafna affarijiet, eżempju, clairvoyance, clairaudient. Dawn huma affarijiet perċezzjonijiet li jiena eżempju nista' niftijem ma' xi ħadd minn aspett mingħajr il-fom u b'distanza, eżempju. Imma eżempju hawn tewmin li jagħmluha di, tewmin li jagħmluha stra. Għaliex il-Knisja ma għax titlef il-kontroll, ħanejlek għaliex titlef il-kontroll. Għaliex titlef il-kontroll. Mela titlef il-kontroll għax inti tiġi tafda iżjed fik innifsek, il-Knisja ma tidekx tafda fidek, tafda lilek fik innifsek għaliex għax jitgħidlek isma' għandek is-Salvatur hemm barra. U jiena rappreżentanta tas-Salvatur. Mela inti tiġi għandi għax jiena l-medium tas-Salvatur. Imma eżempju. Jekk inti ħatibda tinjora l-Knisja għax is-Salvatur inti mhix hu, Knisja tista' tagħlaq qalbi u żarma. Per eżempju, 100 sena ilu, 200 sena ilu nifhimha għax kienu jħallu ħafna proprjetà l-Knisja. Imma llum diffiċli nifhimha għalfejn il-Knisja għandha iżżomm ċertu kontroll. Ma nifhimx għalfejn fid-dinja moderna. Ma tistax tillaxkallhom il-kontroll. Ma tistax. Għax ma tistax tikontradixxi lil innifisha, mela allura tisma' tgħidli 200 sena ilu kont qed tgħidlek għax qed tgħid kontra llum. Imma di tiġri l-ħin kollu, eżempju. Iva, ma Knisja dawn huma l-klim l-Alla ma tistax tikkontradixxi inti. Mela Alla jbiddel għallax l-affarijiet. It-teoloġija moderna ġin kont nitkellem ma' Justin. Eżempju, ma domx jgħidulek li l-kastigi U le, ta' Mose imma da, mux jek, ovvjament, imma Adamu u Eva kienu. Imma jaraw jarblu l-affarijiet li se joħorġu fil-pubbliku bħal di ta' disclosure tal-UFOs u l-alieni, dik ma remminix jena li xaqta jemlu xie disclosure. Ittuk informazzjoni li għanda xie 200 sena. Jena dik kelli daqxej ta' konversu ma sajan l-ħar darba. Inti taħseb li kiku vera kunaw ekkatlu, ġibtlu dal-eżempju, għatli kuku jgħamil Trump għada, jgħamil konferenza, joħroġ hand in hand ma' alien. Din nara, da għall-alien. Il-UFOs veri sistu għanna spaceship. Skont sajan, in-nies tant jifixklu l-ommoħom event bħal dali, jisu. Naħseb jiena nifema bil-maqlub, jiena naħseb la da jkunem nofs n-nis jibbilaħ f'sarma mu jgħamlu l-memes. In-nis ħajbqaw marru xol, ħajbqaw ħalsu l-lon, ħajbqaw fucking jgħamlu, ġifiri, jimma nara, din ta' disclosure, ma naraħħiex big deal da' skem jarawa. Ma diex, le, ma diex. U l-istess ħagġa di ta' religjon. Le, ma diex, ta' fil-verita. ħanajdlek big deal għal min jemmen fihom ħafna, ja? Immaġina inti, mela, għanet faħafu, mela jiena kattoliku fanatiku, partiġan fanatiku jiena, sewa. Il-Papa, u jgħid nisma li hemm miktub fil-Bibja kollu simbolizmu tinterpretom b'mod moħħok miftuħ mhux kif konna ngħidilkom qabel. Sa ċertu punt dik hija l-pożizzjoni tal-Knisja Kattolika uffiċjali llum ta' ġifieri. Le, mhijiex ta'. Jekk eżempju meta nitkellem ma' Justin u daka jaf. Imma Justin moħħu miftuħ. Justin ma jirrappreżentax il-Vatikan. Jekk Justin jitkellem, ikollu jitkellem ma' kardinal, mhux se jaqblu, żgur.
Żgur mhux se jaqblu. Mela kardinal jitkellem lek b'dak il-mod. Jiena kemm il-darba kelli intervisti ma' teoloġi kien hemm wieħed kważi keċċin il-barra. L-aħħar intervista li kelli l-Istitut Kattoliku. Ma spiċċax sew. Kelli oħra l-Mosta. L-istess, qabad da diretta parsi għandu xi meeting jora għalli isma' li kolli nit-terminal meeting għalli għax ġibtu daru mal-ħajda. Għax ma jammettux ċertu affarijiet. Huma. Issa inti immaġina ilek dawn il-mijiet u l-eluf kollha ta' snin tiddottrina n-nies illi ħadd tqum tgħidilhom xi ħaġa ġdida, xi ħaġa oħra. Ma tistax. Jekk huma jagħmlu downplaying tagħha bil-mod il-mod, evoluzzjoni, jradbu sakemm jipprova jġibuha konvinċenti li ma' Ġesu mhix veru kien jagħmel mirakli ta' mhix veru kien qajjem il-miss mill-mewt. Mura jgħidilhom in-nies li mhix veru kien qajjem il-miss mill-mewt, Ġesu. Jgħidulek int miġnun, x'intejt, Ġesu it-tifel talla. Ma jemnuwiex, lilek jgħidulek miġnun, ma il-Knisja sa jemnux il-Knisja da tgħid dawla mor funeral, jiena funeral li nidħol il-Knisja biss. Tibda jgħid Tereżijiet da. Le, ma l-istess kantalina qed tisma'. Jiena d-lepajna nibda jdeċin Madonnet jgħid. Jien li ktalli ngħidlek fit-tiġijiet. L-ostja meta għandhom l-istess żewġ qari u l-mara qiegħda hemmhekk biex isservir. Le jiena kolli mmur bil-fusax narma. Fimtek. Għal-funzjonijiet taħti. Fimtek. U tibda, ma nafx kif qarusa tista' tagħżel qari li fejn qed jgħidilha isma' inti proprjetà tar-raġel. Tifhimni ġed ngħidlek. L-istess jaħassra kanta li jien kienu jgħidu 2000 sen ilu. U mela l-maroġġett proprjetà xi affarijiet huma daw. Ġifieri anke jekk tidħol fid-dialogu hemm ħafna fouls illi l-lum ma taqbilx magħhom. U Knisja għada tgħidhom, għada taqrom lin-nies. U jiena konvint illi dak li jkunu l-Knisja qas biss ikunu jafu x'inhu jiġri. Daw. Qas ikunu jafu x'qed jgħid il-qassis jien darba din qed ħanara kemm kienu attenti n-nies f'waqt il-funerali, x'jiena funerali biss immur. U ħriġt, ovvjament, qatt nistaqsi n-nies li ma nafhomx kien hemm kont ma' klieta u qedtilhom x'qal bil-qassis. Kien hemm wieħed baqa' jaħres lejja li jien naf. Hekk Ġifri għamil 3 kwarti qas taf x'qal. Sa kattoliku ġifieri qas jaf x'qal, da moħħu minn jekk kemm beda jiġri l-emmolaw u x'jaħseb u tifhimni. Ħafna min-nies ikunu hemmhekk qas jafu x'inhu jgħid il-qassis. Tant draw ir-ritwali jqumu bil-wieqfa 3 sekondi qabel ma jkun ħadd. Illa dan jgħid x'inhu brainwashed. Tara bup iqum mill-ewwel da. Mill-ewwel iqum bil-wieqfa mbagħad 3 sekondi iqum kulħadd. Da jisu kuljum jiġi qudies. Taraħ jagħmel is-sinjali u jmissa u jmislem u jagħmel. Jena li il-reliġjon kattolika preżenti hija superstizzjoni mill-bidu sal-aħħar m'għandhomx idea ta' x'inhi spiritwalità. Aqqas biss ħiel ta' spiritwalità m'hemm. Ara, is-segwaċi ma għandhomx idea. U ħafna mill-qassisin m'għandhomx idea qas. Le, assolutament. M'għandhomx qas idea m'għandhom daw brainwashed kollha l-qassisin bir-rispett kollu. Inti meta tibda tiela fir-ranks u mbagħad ikunu jafu. Qed tifhimni ma qassisin ma jafux laqgħadhom. Dejjem qed naqra fiha din. X'ikunu jafu fis-sens? L-okkult ikunu jafu, l-okkult inti meta tistudja, l-okkult hija l-istudju tan-natura. Qed tifhimni? Eżempju, iċ-ċarġ elettriku mhix hija xi ħaġa naturali, inti qed tuża n-natura biex tottieni xi ħaġa minnha, biex issaħħaħ lilek innifsek, biex tivvitalizza xi ħaġa, biex tiġġenera xi ħaġa, da ma jiġix waħdu l-affarijiet qed tuża n-natura. Allura x-xjenza inti qisek qed tifhem in-natura iżjed biex inti issaħħaħ lilek innifsek. U min huma daw in-nies imma fil-Knisja Kattolika tajt kardinali huma parti jew hemm xi ħaġa hemm lejer li aħna m'għandniex ma narawx. M'għandniex idea aħna tagħhom. M'għandniex idea tagħhom daw kollha qegħdin fiċrieki eżoteriċi l-qassisin il-kbar. Ma kiseb ikollok ngħid il-Papa. Il-Papa huwa daħħal merreq mhix sonqu. Ovvjament hu. Biex laħaq Papa ovvjament da. Biex ħajlaħqu l xi ħadd. Kif kien tażel Papa hekk fl-opinjoni tiegħek? Korruzzjoni hu. Le ma xi tkun il-kriterja fis-sens jekk inti għandek dal-bilanċ ta' l-okkultu. Mela ħanajdlek, din ovvjament jiena ma nafx jiġri, però ħanati
l-opinjoni tiegħi. Jiena ħadd ma jafx jiġri fil-verità. Għas il-qassisin stess li huma jiffurmaw parti mill-Knisja Kattolika, ma jafu, inti titkun bħalma ngħidu fuq il-mażonerija. Inti titkun parti integrali mill-fraternità biex tkun taf jiġru fil-meetings tagħhom. Issa niġu għalija wkoll hekk hemmx links bejn ħafna, Inti titkun parti mill-fraternità jew miċ-ċirku biex tkun taf eżatt jiġri hemm ġew, allura li jingħatem barra kollha spekulazzjonijiet sewwa. Issa, din l-spekulazzjoni tiegħi. Jiena naħseb illi minn ċertu żmien il-Papa sar jintażel. Sar jitsir korruzzjoni stess, eżempju, ikun hemm da bħal meta jkollok fil-politika, mela inti għandek eżempju, daħlu daqsxejn numri. Mela inti għandek, għal-mod tal-kelma għandek 12 il-rappreżentant ta' Knisja Kattolika kardinali eżempju sewwa, issa jkollok 6 minnhom li jaqblu daw li jaqblu. Jaqblu jiġifieri jekk se jlaħqu lit-tali huma se jibbenefikaw. Għax jafu li huwa favorit, jafu li jkun hemm 4 favoriti għal mod tal-kelma jew 2. Issa dawn is-6 jingħaqdu flimkien u jibdew kif taqbad tgħid il-kelma madof, jimbuttaw, jippromovu lil dan il-Papa, lil dan il-Kardinal eżempju, l-oħrajn, is-6 l-oħra ikunu diviżi fl-idejat tagħhom, individwalment m'għandhomx saħħa daqs dawn is-6. Hemmhekk diġà daħal l-element ta' żbilanċ. Issa. Dik tiġri kull imkien imma wkoll. Qed tifhimni din hija politika minna nifisha, in-natura tal-politika għadha fil-Knisja hija politika, sewwa. Issa meta jekk jaħdmu b'dan il-min, ma nafx kif jaħdmu, di spekulazzjoni tiegħek jaħdmu b'dan il-mod, mela dawn għandhom saħħa iżjed illi u għandhom iżjed ċans illi dak illi huma jridu jitla bħala Papa se jitla. Għax huma qegħdin jimbuttaw 6 f'daqqa. Dawk li qed jimbuttaw b'mod individwali m'għandhomx ċans mela dak se jitla, għal xiex se jitla? Għall-ambizzjonijiet tagħhom. Issa jiena x'inhuma l-ambizzjonijiet tagħhom u x'se jibbenefikaw minn wara. Din nistantik eżempju jiena meta fis-seklu 13 meta rridu jeqirdu lit-Templari. Meta rridu jeqirdu t-Templari, ir-Re Filippo ta' Franza u l-Papa kienu jingħaqdu flimkien biex jeqirdu t-Templari. Imma Filipp ta' Franza x'għamel biex ikun jista' jeqret lit-Templari. Laħħaq isqof li kien Franċiż. Laħħaq miċ-ċirku tiegħu mill-Grand Court laħħaq politiċi elettisfijiet u kardinali. Ħalli ju jkollu seta fil-Vatikan li jimmanipola l-Knisja. Qed tifhem? B'dak il-mod taħdem il-politika, b'dak il-mod taħdem il-Knisja. Issa n-nistem barra li ma jafux dawn l-affarijiet, ovvjament ħajjaraw daqsxejn kera di kif jista' jkun il-Knisja Talla, mela l-Knisja Talla taħdem. L-Ispirtu Santu jilluminhom biex jażlu l-Papa jgħidulek. Mela, l-bniedem għamel kollox ma Alla għamel Knisja. Alla n-natura għamlitek biex inti tgħix fil-libertà tiegħek. Tek x'għalfejn knejjes u politiċi u mbarrazz. Aħna għamilna ċertu liġijiet u hekk biex ma ngħixux ta' annimali, mbagħad sal-abbuż u mbagħad da rid jitla' hemm fuq u tifhem u rid isir senjur jiddomina l kulħadd u mbagħad il-Knisja għamlet l-istess u dak għamel l-istess, jiġifieri. Ġifieri inti fil-Knisja moderna tara l-istess affarijiet li jiġru prattikament waqt elezzjoni ġenerali. L-istess ħaġa sir. Ovvjament dawn jagħmlu kollox bir-ritwali. Kollox b'mod il-protokollu, l-proċess. Huwa dettall enormi sewwa. Ma x'taħseb? Eżempju jekk għandek grupp ta' kardinali qed jagħmlu lobbying biex jitellgħu xi partikolari. Anke hekk spekulazzjoni, x'taħseb x'ħajakkwistaw minnha ma fis-sens. Eżempju, Malta nafu x'akkwistaw ġobbijiet ta' parsi u minn għandu 7 pagi u minn għandu 10 pagi, fis-sens f'did-dinja x'takkwista, fejn hu l-ħaxi fiha? Il-materjal, inti taħseb li dawn il-kardinali mhumiex miljonarji kbar? Daw għandhom ħafna proprjetà. Daw taħseb illi inti jgħixu ħajjithom u għamurhom ġol Vatikan, eremiti hemmhekk. Dak li jbellawna lilna. Qed tifhimni x'qed ngħidlek. Daqs kemm ibella u inna li ċ-ċelebat huwa xi ħaġa reali.
ċarabat reali, mela Assis da ma jtektikx naqra, ma tiġax ħajra jmur ma ġemara, jew jekk orjentat lejn il-ġil ma jburx ma ġeraġel mhix ovvja tista' tiġġieled kontra n-natura int u jiġġenn. Għalfej taħseb li għadhom jippersistu b'diż-żoppajda taċ-ċelibat. Kontradixxu twemmin klassiku tagħhom għax dan magħmul minn Alla u mibgħut minn Alla. Fil-Bibja qatt ma jgħidlek li tkun u ma jgħidulna. Patrio Assis ma tistax taħxi fis-sens. Kif. Mux Kristu jew għada fil-Bibja li jek tkun Assis ma tistax taħxi jew hekk fis-sens di xi ħaġa naħseb origin. Mhix hekk. Ġirdi jistgħu jibdlu għajna tajma fejn ma jibdluwix. Il-Fariżej infatti kellhom in-nisa tagħhom. Jon kellha kellhom il-konkubini wkoll. Nisa assisin kardinali u x'taħseb li żommhom lura? Mela, naħseb jiena din id-domanda. Relatata ġifieri ma' dil-ħaġa tal-poter jew ħanajdlek, hija relatata ma' l-ispiritualizmu essaċ, mux ma' poter spirituali. Sewa, biex inti dejjem minn aspett okkultist, kemm tajjeb u kemm ħażin, jekk bniedem sa jagħmel ritwal, jekk bniedem sa jagħmel conjuring, ħaj prova jġib xi ħaġa u sa ħajkun hemm performance ta' xi jinnaf ta' xi attività okkultistika biex ngħidu hekk. Inti jew ħadd interaktja ma' d-dinja l-oħra, interaktja ma' xi ħaġa, ma' xi ħadd. Inti spiritwalment tkun inti tittamel perjodu li inti titnaddaf. Sewwa, tittamel astinenza mis-sess. Biex għax inti meta tagħmel astinenza mis-sess tiġi b'saħħtek iżjed. Sewwa, fiżikament. Dawn prattikanti spiritualisti kbar, ġifieri meta jagħmlu ċertu ritwali, mhux teoriji issa jipprattikaw ix-xjenza tal-okkult. Fil-fatt anke llum hawn ħafna missa tgħidlix hekk xi ħaġa tajba jew le. Hawn ħafna jagħmlu l-ayahuasca. Ħafna minnhom jgħidlek isma' ġimgħa qabel tpejjibx tagħmel sess. Eżatt. Għax inti tinsix li l-Knisja mhix il-Knisja, il-Bibja tgħidlek li aħna t-tempju tal-Alla. Aħna issa Alla x'inhu Alla? Alla n-natura. Aħna t-tempju tal-konxju etern. Sewwa, allura inti meta ħadd interaktja ma' xi ħaġa illi ħadd titgħallem minnha, inti tippurifika lilek innifsek qabel ħadd lilek b'saħħtek. Ħadd tipprepara lilek spiritwalment, psikoloġikament u fiżikament. Mela ħadd tagħmel astinenza tas-sess, inti mhux sa tagħmel sess. Għandek perjodu jinnaf ta' ġimagħtejn, tliet ġimgħat ma tagħmilx sess. Ħadd tagħmel dieta ta' ċertu wikel li tista' tiekol. Sewwa sa tagħmel ċertu prattika fiżika tipu aħna ngħidu yoga u hekk. Qed tifhimni? Imma mbagħad tagħmel meditazzjoni biex inti tlesti lilek tipprepara lilek innifsek minn aspett psikoloġiku wkoll. Mela inti għandek l-aspett fiżiku, l-aspett spiritwali u l-aspett psikoloġiku. Sewwa, allura l-aspett fejn l-astinenza tas-sess jiena ma dak nabbena. Għax bniedem illi jinteraktja malla il-ħin kollu bħal qassis, ħanajdu hekk. Irid ikun minn aspett perpetwu f'astinenza. Assis, għax assis qed ibexxi l-kelma tal-Alla għal-medium, allura ma jistax jikkorrompi lilu nnifsu. Qed tifhem minn dak l-aspett ikun spiritwali, pur u nadif. Allora jiena naħseb illi dik hija infatti il-Ġesu jgħidu li ma żewwiġ da. Jiblaw l-Alla ma eżempju. Fil-verità iva. U anke qabel. Kemm illum u kemm qabel kienu jagħmlu kollox bil-moħbi ħax illum jagħmlu kollox fil-pubbliku. Biex ħajmorru lek ma mara fil-pubbliku ta' per eżempju jmorru lek xi parti xi tixtaraħ jiżżabel iżu mhux hekk. Nafu wieħed jiena tibża. Ġifieri. Le ma hawn min jiġi jitnejjek mill-pubbliku. Imma qabel kienu il-burdelli tas-saċerdoti stess, ġifieri. Għalhekk il-Knisja għandha żewġ bibien wieħed wara ieħor quddiem. Għalli kienu jdaħlu l-prostituti minn wara. Ġifieri, fl-antik hekk kienu. In-nies minn għalihom Assis, tifhem illum huwa li għamlu għadi. Però llum Assis ma joqgħodx il-Knisja jew ġo monasteru, da d-dar tiegħu. Għandu l-internet, għandu kollox, da jista' jaqbad jikra waħda, poppo tiġi id-dar jew imuru. Ġifieri, dawn huma affarijiet ma stax tiġġieled kontra n-natura, inti qatt.
Fatt il-Ġiżwiti għandhom sptarijiet tal-moħħ. Meta Assis. Għax inti meta titla' Frank ta' Ġiżwita għad tinsix li l-ordni tal-Ġiżwiti hija l-higher echelon il-quċċata ta' Knisja Kattolika. Sewwa il-Ġiżwiti. Issa ovvjament. Għala tajtek imma. Għax hekku, il-Ġiżwiti jmexxu għall-Knisja. Il-Ġiżwiti jmexxu l-Knisja. Minix intis ħafna fis-suġġett, nkun onest, ġast qed insaqsik letteralment għax ma Tinsix nafx li fl-ordni tal-Ġiżwiti u mbagħad għandek ir-ranks ukoll, għandek il-Ġiżwiti, novizzi Ġiżwiti, tifhimni f'kollox. Mbagħad għandek il-Ġiżwiti ta' fuq. Imma mbagħad inti iżjed ma titla' fir-ranks fl-ordni ta' Ġesu, għax di l-ordni ta' Ġesu, l-ordni tal-Ġiżwiti, inti tibda tingħata missjonijiet, karigi, qed tifhem illi kollok responsabiltajiet, qed tifhimni? Allura inti tiġi inizjat ċertu ċrieki, eżoteriċi, bħal mażonerija, bħal eżempju, qabel kien jeżisti dak iċ-ċirku tal-Golden Dawn, kien hemm ħafna qassisin fil-Golden Dawn. X'inhu għal minn ma jafx, ma nafx. Il-Golden Dawn kienet ċirku tal-maġija. Jipprattikaw il-maġija. Meta ngħidu maġija, mhux Harry Potter la maġija ta' ħaġa reċenti qed ngħidu jew xi ħaġa medjevali. Fis-seklu 18. Ġifieri mhux xi. Di kienet meta ngħidu fis-seklu 19 propri 1800 sewwa. Le mhix xi ħaġa ilha żmien ħafna, le di ġifieri qisu l-aħħar xi 170 sena ilu biex ngħidu hekk sewwa. Daw kienu jipprattikaw l-ispiritwalità minn aspett qed jipprattikaw iċċaqalqu l-affarijiet, jikkontrollaw in-nies, qed tifhimni? Ibassru. Affarijiet hekk ġifieri. Ħaltu ħxejjex għall-kemija. Fejn dat topic għandi element qawwi ta' xettiċiżmu, nkun onest fis-sens. Fejn jidħol eżempju għalhekk saqsejtek l-ewwel ix-xjenza tal-okkult x'inhi jekk hux xjenza li hija science kif nifhmu aħna jew nkella xjenza. X-xjenza kif nifhmu aħna dik li s-surface layer li jadukawna biha. Meta għandek ix-xjenza li hija moħbija. Għalhekk kulħadd isibha jebsa biex jifhimha di jara bombastika, qed tifhem pseudo-science jgħidu dik mhix veru, fantażjuża. Mhux fantażjuża xejn, għax il-moħħ li ttieħ jemmen jekk inti tieħu interess ta' dawn l-affarijiet kif ġara li din evoluzzjoni jien qabel ma kontx nemmen. Qabel kont xettiku, bħalek kont xettiku u jista' mhux tgħidli, però meta dħalt mhux sirt mbagħad sirt nemmen, mbagħad wara li sirt nemmen, mbagħad sirt naf. Mela jien għaddejt minn tliet fażijiet differenti, sewwa. Imma meta sirt naf, illum inħares lura li inħares lejn nies ngħid tara da xettiku, naf ġifieri, naf xi qed jirreġetta ċertu affarijiet, jien hemm kont naf x'ġaddej minn moħħu eżatt. Nemmen, jiena għamilt fażi żgħira li sirt nemmen, naf xi ħossu ukoll. Illum sirt naf. Alright, mela jiena bħalissa qiegħed hawn fuq, dawk it-tnejn qegħdin hawn isfel. Sewwa. Allura jiena naf eżatt inti minn xi ħadd meta tgħid isma' xettiku jimda għax ma nemmen qatt ma rajthom, ma jeżistux għalija, jiena meta qatt ma rajt l-out of body kont xettiku meta prattikajt l-ostjat kemm kont żbaljat jien. U inti semmejt l-out of body nkomplu fuqha. Għax inkun se naqbadlek eżempju waħda minnhom bħal telekinesis jew kun nifoka fuqha. L-out of body. Mistoqsija naqra blant. Xi ġalek tkun konvint li dak li qed tara mhuwiex l-immaġinazzjoni tiegħek imma li huwa li inti vera qiegħed tara lilek innifsek għalfejn mhix immaġinazzjoni. Għax immaġinazzjoni m'għandix sensi. L-immaġinazzjoni, inti meta tkun f'out of body għandek is-sensi kollha. Jiena kif qiegħed bil-qiegħda tinħoss sormi fuq is-sofan. Meżempju waqt ħolma ma tħosshomx hekk l-affarijiet. Ovvjament ma tħoss inti f'ħolma ta' perċezzjoni biss għandek u xi sens ta' biża' jew imħabba. Jew entużjażmu. Out of body differenti totalment. Mela. Jiena ġieli ħlomt li lajt daqqiet u actually fucking nweġġa, ġieli xammejt, ġieli temt. Astra? Ejju. Ma ddejt minna jien. Jiena għara, di smajtu koll.
U sa ċertu punt jisni nħossa realistika, mhux dejjem però, illi il-ħolm huwa relatat ma' out of body wkoll. Jiġifieri inti tkun qiegħed triggerijajt il-pineal gland sewwa, it-third eye biex ngħidu hekk. U inti tkun proġettajt ruħek però minn aspett differenti bħal meta tipprattika qed nagħmilha jien b'intenzjoni. Jiena għamilta intenzjonata u naf li sema qed tħossu tara tista' tikkomunika, però minn aspett ta' ħolma naħseb jiena tkun differenti. Ġieli kelli ħolm dal-lejl ġifieri ħlomt ħolma għallex xukjatni, ħadd pjaċirni, għax jiena nħobb pjaċirni meta nibża. No pjaċirni meta jkolli ħolma tal-biża. Qed tifew meta nqum narġa' nipprova nidħol fiha, ħankompli ħanara x'ħajjiġri eżempju. Jista' jkun xi awtof, jista' jkun le, jista' jkun totalment żbaljat, jiena ma nafx. Però mhux ħanejdlek li jiena nassoċjahom ma' ħolm, jista' jkun imma, mhux ħanejdlek li lex ma nafx. Qed tifhem jien naħseb jew inħoss illi diversi drabi meta inti jkollok out of body, li meta jkollok ħolma veru profonda, naħseb inti tkun qed tgħixha realment f'dimensjoni oħra. Naħseb jiena. Ftit qabelat il-Knisja għandha pożizzjoni fuq l-out of body imma taħseb li minnha ma joħroġ xejn u inti għad li ma naqbilx. Inti ma taqbilx li mill-out of body ma tista' titgħallem xejn. X'tista' titgħallem mill-out of body? Li ma tistax tieħu fil-ħajja vera. Dik hija ħajja veru. Dik hija ħajja veru. Dak kollox li tagħmel huwa veru. Mela, il-fatt illi jiena esperjenzajta dik diġà tallimt xi ħaġa illi mhix din il-ħajja biss hawn fiżika, hemm xi ħaġa ħafna ikbar minn hawn. Il-fatt ukoll li hemm mort u tara nies oħra u ambjent qisu bħalaw, però natura differenti bħalaw, però il-feeling hija differenti. Inti tkun b'saħħtek iżjed, għandek faċilitajiet, affarijiet, potenzi iżjed kbar minn hawnhekk. Eżempju, hemmhekk bit-telepatija tikkomunika mhux bil-fom. Qed tifhimni? Il-ġisem fiżiku tiegħek tat-tielet dimensjoni tħalli hawnhekk u inti qed tuża il-ġisem fiżiku tar-raba' dimensjoni fiżiku wkoll. Tista' tweġġa'. Qed tifhem ukoll, tista' tmut ukoll. Jistgħu jisirquk, jistgħu jagħmlu li jridu bik hemmhekk, però inti għandek kuntratt ma' ġismek. Kont ngħidlek kif jistgħu jisirquk jekk inti. Iva, għax hemm ħafna affarijiet inti għalhekk trid tipproteġi lilek innifsek. Inti tħalt ġo sfera realistika u reali, hemmhekk tista' tweġġa' wkoll. Jista' jiġrilek hawn jiġrilek hemmhekk. Ħansaqsik domanda forsi stupida. Out of body u astral projection huma l-istess ħaġa? L-istess ħaġa, però l-isem huwa kemm xejn ma jagħmilx sens. Għax inti mhux out of body qed tagħmel u astral projection, inti kull met tagħmel kif darba meta konna qed nitkellmu jien u Kit sewwa f'podcast hawnhekk u qed nispjega ħielu jiena b'ċertu mod u mbagħad qalli ġifri inti isek għandek radio u minn fuq l-FM tune jgħidu medium wave. Ir-radio hemm għadu, però inti ġismek hemm għadu sewwa il-fiżiku, issa inti mhux ħriġt minnu. Għadik dik ħażin inti mhux toħroġ inti hemm għadek kieku alla ħriġt ġismek miet. Issa dik hemm xi ħaġa l-ewwel li inti tista' tmut waqt astral projection. Ejja mela. Imma x'jiġri mill-ġisem tiegħek propja, jew huma connected, jekk tmut hemmhekk tmutaw, jew nkella biex tista' tmut hawnhekk ukoll. Ħa nirrefrejżja b'mod differenti. Jekk aħna f'din realtà tagħna immutu. Fit-tielet dimensjoni ġifieri. Fejn qegħdin bħalissa. Il-ġisem astrali tagħna jmutu ukoll jew aħna immorru minn dan. Mela, mistoqsija tajba ħafna di. Mela. Issa aħna meta ngħidu mutu il-kunċett tal-mewt ma jeżistix. Tajjeb, mela qed ilqu minn dak il-punt. Il-kunċett tal-mewt ma jeżistix, il-mewt ma teżistix. Sewwa, issa imut il-ġisem tagħna, issa jekk immaġina di, ħammorru għall-ġisem astrali. Nagħmlu mod jiena evolvejt
għal raba dimensjoni. M'għandix bżonn iżjed dal-ġisem tant ili nevolvi fit-tielet dimensjoni. Għamilt kollha 2 miljuni eżempju, snin nevolvi fit-tielet dimensjoni, 2 miljun sena. Wara li għamil delegazzjoni kollha u fl-aħħar tal-limt. Bħala rinkarnazzjoni jattajt. Dejjem ninkarna mhux f'dal-ġisem, f'ġisma differenti, jista' jkun fi pjaneti differenti, f'galassji differenti biex jiena nitgħallem lezzjonijiet differenti. Meta jien tal-limt dak kollu li kelli nitgħallem fit-tielet dimensjoni. Mela jiena t-tielet dimensjoni ħallejta warajja, bum, min jar 3 tlajt jar 4. Hemmhekk nista' mmut jiena. Fimt? Imma allura hekk inti tagħmel. Imma ħajmut, mhix inti ħatmut u daqshekk spiċċajt. Enta terġa' tinkarna issa darba f'ġisem tar-raba dimensjoni. Għax dak huwa fiżiku inqas dens mill-fiżiku. Mela, meta inti qed tajt aħna qegħdin fit-tielet dimensjoni? Ġifieri kien hemm it-tieni dimensjoni u l-ewwel dimensjoni. Le, l-ewwel dimensjoni u t-tieni dimensjoni dawk tlieta f'daqqa. Jiena meta nisma' l-kelma dimensjoni noħodha f'termini xjentifiċi li tista' X, Y and Z. Ekku. Sewwa. Dik perċessjoni ħażina wkoll. It-tielet dimensjoni tinkapsula tlieta f'daqqa. U meta inti tajt ir-raba dimensjoni? Għax fis-sens kultant il-kelma dimensjoni tintuża letteralment f'termini xjentifiċi. Fimtek. U kultant qisu isa realtà oħra. Ekku. Inti meta tajt ir-raba dimensjoni. Realtà oħra mela. Ħantik eżempju mela. It-tielet dimensjoni fija tlieta fl-istess ħin, però hija waħda. Issa tgħidli x'jiġifieri tlieta f'waħda. Mela inti meta tibda minn mikrobu ma konxu ta' mikrobu għandek. Mela inti fl-ewwel dimensjoni litteralment qastaf xint. Hija temmen teżisti. Sewwa dik l-ewwel dimensjoni. Mikrobu. Fit-tieni dimensjoni inti aware tiegħek innifsek. Sewwa, però individwalment. Sewwa, inti testabilixxi ċertu sensi, testabilixxi ċertu kif naqbad ngħidlek. Tiġi aware tad-dinja tiegħek biex niftehmu, tal-eżistenza tiegħek, però xorta għadek fl-istat annimalesk. Isek inti ħirex mill-ewwel dimensjoni għat-tielet dimensjoni. Fit-tielet dimensjoni fejn wasalna aħna, jiġifieri fit-tielet stadju ta' din id-dimensjoni tinvolvi l-ewwel, it-tieni u t-tielet dimensjoni aħna wasalna fl-aħħar. Fl-aħħar insejħu għax tridimensional, inti tara l-affarijiet tridimensjonali minn aspettativa visual kollox 3 dimension, sewwa inti. Issa minn aspetta dimensjoni ta' pjanura ta' kif tevolvi. Aħna l-ewwel nkunu mikrobu, jiġifieri qed tara kollox dimensjoni waħda verament affarijiet veru bażiċi. Sewwa mbagħad titla' t-tieni livell. Irċevej daqsxejn ta' enhancements inti, sewwa gradwajt, għandek daqsxejn ta' poteri iżjed tista' mela allura nista' nċaqla ejdi fit-tieni dimensjoni, jien għandi kontroll tiegħi nnifsi fl-ewwel dimensjoni ma kontx tafhom dawn, kont mikrobu, bla moħħ. Bla konxu kellek ma konxu żejn. Issa fit-tielet dimensjoni aħna għandna konxu daqsxejn ikbar minn tat-tieni, ikbar minn ta' annimal. Fit-tieni dimensjoni aħna konna annimali. Issa evolvejna. Mela minn ġisem ta' annimal tant domna nevolvu aħna f'ġisem ta' annimal. X'e konvinċik imma li aħna vera nevolvu? Iva. Jiena ara, biex qed ngħidlek li hekk jiena hekk inħossha. Intuizzjoni ġifieri. Ara, intuizzjoni jiena li realistika ħafna. Għana jidlek għaliex, ġifieri inti meta. Għax eżempju, jiena sejt l-istess ħaġa Ricky. Ricky jgħidlek għalih rinkarnazzjoni hija xi ħaġa li tikkonvinċih minħabba li hemm dawk it-tfal li meta jitwildu jirrakkontaw esperjenzi tal-ħajja passata. Mhux minn hekk biss. Inti ara, aħna l-istat fejn wasalna llum. Da kollu bnejni aħna mill-passat tal-evoluzzjoni tagħna li kellna f'ħajjiet oħra. Sewwa, aħna wasalna saw illum. Issa, irnexxieli nifhem dan kollu jiena ma rnexxielix nifhem dan kollu għax ġieni waħdu f'moħħi kien hemm kien dormant ġo fija. Però ovvjament meta bdejt naqra l-Bibja b'moħħi miftuħ u bdejt nidħol fil-mistiċiżmu fis-simboliżmu tagħha l-Bibja
ittik dawn l-affarijiet, ittihomlok dawn l-affarijiet, però kollox moħbi. U inti meta tibda tagħmel 1+1. Għaliex imma moħbi? Għax ma tidekx issib li l-ek nifsek. Imma- Il-bibja kitbuha mhux awtur. Min kiteb il-Bibja? Għaliex ma kienx blant Għax dawk u kienu jgħidlek isma' skejjel fucking hekk. eżoteriċi. L-ignorant ma ttieħx il-filosofija. L-ignorant ittieħ ulla skarpello mazza u la koċnar u ġilanzi qed jiġri wara. Ġifieri dik qiegħda miktuba għal nies li kapaċi jaslu għall-answer. Ekku, infatti iċ-ċrieki massoniċi, iċ-ċrieki fratellanzi dawn mistiċi biex mu miftuħa għal kulħadd, miftuħa għal min wasal bil-konxu tiegħu sem jiena. Kif ma mhux ħajmlek xi eżami, kif jasali kif jidħlu membri ġodda fis-sens? Il-membru jidħol bħala novizz. Tista' tidħol bennej, inti jkollok daqsxejn ta' fakultà żgħira biex tinvolvi, però inti la darba tibda tattend il-meetings tagħhom. Qed nitkellem fuq il-mażonerija issa. Eżempju ħa. Inti la darba tibda inti mela il-ħaġa taħdem hekk. Mela jekk inti għandek interess li tingħaqad mal-mażuni sewwa, huma l-ewwel ma jagħmlu jridu jissoċjalizzaw miegħek, iridu jaraw minn inti u inti tittara minn huma daw. Allura xiġri tibda tifrekwenta il-preżenza tagħhom, tmur fil-loġġa, tixrob magħhom, titkellem magħhom, taqbad diskussjonijiet magħhom, però fil-loġġa ma tistax titkellem dwar reliġjon, dwar politika. Dawn l-affarijiet huma projbiti, ma tistax titkellem dwarhom. Kull loġġa ma jew. Kif? F'kull loġġa iva, f'kull loġġa massonika. Dawk huma regola, ma stistax titkellem dwar politika u dwar reliġjon. Issa, inti immaġina għamilt 4 xhur, 6 xhur. Hemmhekk inti għadek m'intix parti mill-fratellanza massonika. Issa meta jidrilhom daw jibatu għalik, jgħidulek aħna għadna nimmoniteraw qed ngħidha jien darba kelli meeting ma' 2 degrees fil-loġġa tal-Ingilterra l-Belt, insomma. L-istess qalu li din l-ispjegazzjoni taw li qed ngħidha lilek. Hemm sistema. Hemm sistema żgur dawna kawti ħafna mhux ħajbdu jdaħlu kek. Ġifieri jkun hemm min jattendi u jibqa' dejjem ma jaf xejn. Fis-sens. Iddependi minnek. Bħal student l-iskola. Inti qed tattendi l-iskola, però mbagħad jista' minnek, tiġi minnek kemm titgħallem. Allura inti il-mażonerija tara bħala xi ħaġa okkulta jew tara bħala xi ħaġa għax eżempju. L-okkultija hemm ukoll element okkult hemm ukoll. Għax illum kieku jkollok toħodha hekk face value il-mażonerija iktar isa grupp ta' nies li jingħaqdu għax jistgħu jinfluwenzaw the bigger picture fl-imkien, eżempju jinnaf jekk tistaqsi l-kliexejdu fil-masonerija jkun hemm eżempju politiċi, maġistrati u għastji minn daw, fis-sens hija xi ħaġa li l-individwu jista' jakkwista minnha jew hija oltre minn hekk qed nara daqsxejn face value jiena. Mod ġenerali il-mażonerija jista' jidħol kulħadd illum jista' jidħol kulħadd. Il-kennies, il-bennej, kulħadd. Sewwa, qabel ma kien iċċekk, qabel kienu jidħlu nies ta' ċertu status, ta' ċertu rank, nobiltà, monarkiji, qed tifhimni. Biex ngħidu hekk l-elit, l-aristokrazija. Qabel, però din ma' żmien inbidlet. Illum anka hawn loġoġġ, ġifieri anke ta' tfal, mażonerija ta' tfal hawn. Sewwa, eżempju jekk. Astja ta' tfal. Iva, u wkoll mażonerija ta' tfal. Jekk eżempju jiena mażun u l-mara tiegħi mażuna wkoll, għax anke loġoġġ tan-nisa wkoll. U jiena nixtieq nintegra t-tifla tiegħi wkoll. Qed tifhem għandi dik il-mentalità jiena. Hemm loġoġġ ta' tfal ukoll. Qed tifhem ikun hemm biex ngħidu sezzjoni ta' tfal, ma nafx eżatt x'tinvolvi di issa jiena. Illum jidħol kulħadd min irid. Però ovvjament jidħol kulħadd mhix jiġifieri mbagħad ħajkun hemm burdel sieħ hemm ġew. Le, hemm ġew. Il-biċċa xogħol qiegħek mela. Inti tibda tissoċjalizza magħhom, jgħaddu diversi xhur u mbagħad jew javviċinawk, jibatulek għal meeting privat u jgħidulek isma' aħna kuntenti bik, qed narawk tattendi.
qed naraw kif inti il-mod ta' natura tiegħek kif titkellem, x'idejat għandek, huma jaħsbu għax huma jiddeċiedu mbagħad jekk inti tingħaqad jew le mhux għax inti tingħaqad ħadd tingħaqad jekk tista' tagħmel 20 sena tissoċjalizza jekk ma jibgħatux għalek huma biex tidħol biex tiġi inizjat, ma tiġix inizjat għax ikollhom pjaċir bik huma. Ġifieri inti iżjed ma tipparteċipa, iżjed ma tieħu sehem u ma tissoċjalizza magħhom, iżjed inti qed turi interess. Allura meta intu qed turi l-interess huma jgħidu ara da. Ninizjahom ma tnarawx inti ovvjament, inti ikun hemm minnhom fratelli illi jiżvijaw, illi jkunu qarbin u jiġbes bżuħ ukoll. Qed tifhimni? Issa l-mod kif ibes bżuħ ma nafx jiena. Però jekk għal mod bħal kif ibes bżuħ fl-iskola, eżempju, jekk inti għandek student u qed itellef il-klassi jew hekk timur kontra regoli da isma' nixbduh daqsxejn waħdu nkellmuh. Eżempju, isma' hawnhekk għandna regoli tittimxi mar-regoli. Kemm b'saħħitha l-Mażonerija llum taħseb? Ħafna b'saħħitha. Ma jneħdu Malta. Meta tgħid b'saħħitha minn aspetta kemm influenti. Kemm għandha saħħa tagħmel tibdel l-affarijiet madwarha biex takkomoda lilha. Biex tiġi parti integrali mis-sistema ta' kontroll ġifieri qed ngħidu hekk. Eżatt. Jew qed naħodha. Le, naħseb jiena ara, huma ovvjament ara, jiena ma nistax ngħidlek li għandi l-evidenza, però ma neskludix illi huma involuti f'ħafna livelli tas-sistema tas-soċjetà. Tajjeb, fil-ġudikatura legali, fl-isptarijiet. Ara, għantik eżempju, mela, jekk inti għandek għaw Malta X amount ta' membri, dawn il-membri edin fil-kull livell ta' soċjetà għandek minu tabib, minu avukat, minu l-leċ maġistrat, minu għallim, minu ġveri daw, kullimkien edin fis-soċjetà, tifhem? Issa, minix qed ngħidlek illi dawn għax għandek għallim eżempju qed jgħallem fit-tal-iskola huwa inizjat fil-Mażonerija da sa jinfluwenza l-iskola bit-tagħlim ma' soqlija m'għandux jaqsam. Però naħseb jiena l-għan prinċipali tal-Mażonerija hija di. Huma għalhekk il-meetings tagħhom huma fil-moħbi, misterjużi. Di bħal-met li l-ewwel bħal ma staqsejtni l-ewwel inti għal xiex ma jridux joħorġu daw l-affarijiet fil-berħa jitgħallem kulħadd. Għax mhux kulħadd huwa tal-istess konxu. Jekk inti sa tipprova tagħti dan it-tagħlim inkredibbli straordinarju lil nies li ħatifqalhom magħhom bih, taħli l-ħin magħhom daw minflok ħatejnhom ħattellifhom iżjed. Mela allura inti kif? U jtelfu lilek. Meta inti wasalt għal dak il-konxu wasalt għalih, bum, mela inti lesta lihom dawn l-affarijiet, la lesta li ħatfittxhom waħdek. Qed tifhem? Issa l-għan tal-Mażonerija kif nara jiena li huma jirħqu ċertu livelli fl-istratta okkulta, għax meta ngħidu fl-istratta okkulta dik il-potenza assoluta mbagħad. Li bija tista' timmanipola kollox anke l-fiżiku. Ma tifhem? Natura kollox. Jekk ħadd immaġina l-alkemija, kemm b'saħħitha l-alkemija, taqbad il-mediċina kollha alkemija ta' taħlit, ta' affarijiet, qed tiskopri taqbad elementi tħaltu ma' ieħor. Ara jekk nikkombinhom jinħoloq hekk. Ara dan għamel reazzjoni, dak l-istrija da sar kollha da, mela kollha nistgħu nużaw biex inwaħħlu l-affarijiet. Qed intik eżempjiet bażiċi biex in-nies jifhmuhom. Meta taqbad in-natura, tikkombinaw, tistudjaw, tibda tippenetra fil-fond, inti qed tara kemm in-natura ħad tibbenefika kemm hija tajba lik. Jekk inti min tista' tagħti kasa, dawn la musta tagħti każ innatu tistudja, ħatibqa' kif int. Ħatibqa' kif int. Tibqa' bli għandek. Però jekk inti dejjem ħadd avvanza lilek u tibdim tinteressa ruħek, ħanara daqsxejn dix tagħmel ħanħalla ta' ma' di, jew ħanepoġġjon fejn xulxin, il-listra dejjem qed tiskopri, dejjem qed tavvanza lek innifsek. Okkult dak huwa okkult mhix xejn ta' barra minn hawn, lilna ġabuna.
Nemnu li okkult hija xi ħaġa ta' xjaten ja ħasra, xjaten aħna stess, satan aħna li dewwa tagħna stess. Anka jisimgħu ktidaj jgħidulek mażun. Mażun, ma temminx int mażun. Jiġifieri inti il-mażunerija tara bħala xi ħaġa nobli u bħala xi ħaġa. Iva, però mbagħad tista' tabbuża minnha wkoll. Jiġifieri hawn mażunerija li hija mafja. Bla dubju, mhix hekk. Ovvjament, jien għandi ħbieb tiegħi mażuni. Nafu, ma tkellimx fuq. Għax Malta għaw ħafna loġoġ, minn xi 15. Viva, però għaw xi tnejn Maltin, waħda minn għalija. Għaw xi tnejn Maltin, u waħda għaw xi eżjed minn 10 għaw loġoġ, però ewlenin, hemm dik tal-belt, hemm moħra lej n-nofsinhar ta' Malta minn għalija, ma naf fejn eżatt. Iwa, hemm abbuż. Fuq kollox hemm abbuż bħal politika, hemm min politiku li jitla' hemmhekk b'intenzjonijiet tajbin. Però mbagħad hemm tendenza wkoll li l-poter jitla' lek għal rasek. U ligo titla' lek għal rasek u mbagħad jibda l-abbuż. Jekk inti dejjem se tibqa' level-headed u dejjem se tibqa' kontroll u konxu ta' min int u għal xi xtlajt hemmhekk, tibqa' it-trajettorja quddiemek u għal xi xtlajt l-ambizzjoni tiegħek x'inhi, ħatibqa' fit-triq tan-nofs moderata, però jekk inti ħatibda tara kbir u titkabbar lilek innifsek minn aspett abbużiv, hemmhekk ħatabbuża ħad titlef triqtek. Allura ħataqa' fl-aspettattiva ix-xaqliba l-oħra, il-ħażina. Ġifieri il-mażonerija u l-okkult jimxu id fit. Bla dubju, iva. Għax jipprattikaw l-okkult. Issa hemm minnhom jipprattikaw okkult tajjeb u hemm minnhom jipprattikaw okkult ħażin. Issa min jipprattika okkult ħażin. Kif? Anke kelma okkult ħażin hija kelma mhix korretta biex ngħidu hekk. Abbużiv, okkult abbużiv biex ngħidu hekk. Inti qed tuża xi ħaġa l-intenzjoni tagħha biex tagħmel xi ħaġa tajba, però sa tuża biex tagħmel xi ħaġa ħażina. Eżempju l-politika. L-politika hija intenzjoni biex inti iżżomm pajjiż b'saħħtu, demokrazija, kulħadd ugwali, ekonomija tajba, kulħadd igawdi, mhux igawdu dawk tenfu, qed tifhem, allura meta jkollok politika abbużiva, ikollok dawn li jibdew jaħdmu minn wara l-kwinti li l-poplu qed ituh. Isma' aħna qed nagħmlu hekk ta' jibdew jingannaw u jibdew jagħmlu ċertu affarijiet biex juraħ li qed jaħdem il-pajjiż qiegħed jagħmlu xi ġinien li hemm xi ġinien law, però dawn bil-miljun li jkunu qed idaħlu mhux alla ġinien ikunu jistgħu jagħmlu daw jistgħu jagħmlu kullimkien ġonna qed intik perspettiva verament bażika jiena qed tifhem. Ġifieri il-monopolju fil-politika huwa l-istess f'kollox, fil-mażunerija l-istess. Tista' inti tassumi kontroll ta' xi ħaġa tajba u qed tissaħħaħ lilek minn dak l-aspett tajjeb, però inti mbagħad tista' taqbad u dawn l-għodot tużhom b'mod ħażin. Aw inti se tispiċċa ħażin ukoll. Issa, jekk il-mażonerija u l-okkult jimxu jitfid. Forsi mistoqsija naqa' banali, imma nixtieq insaqsija. Jiġifieri hemm loġoġ masoniċi li jippruvaw jipprattikaw eżempju telekinesis jew. Ma neskludijiex iva. U jafu b'affarijiet ta' barra minn hawn ġifieri. Bħal xiex. Ara, inti l-ewwel ħaġa tagħmel tiddixxiplina lek innifsek. Meta tiddixxiplina lilek innifsek ġifieri għandek kontroll assolut ta' moħħok. Għax il-moħħ huwa kollox. Mela antik ideja bażika ħafna, immaġina inti toħroġ fil-għodu. U m'intix konxu ta' xejn inti qed tara minn hawn saw. Ejsek qed tara minn hawn sa' 2 sekondi oħra mhux qed tara sa' si oħra. Dik diġà għandek kontroll inti qed tara qed tipperċepixxi si oħra x'jista' jiġri. Xi tfisser di mela jiena qbad tirkib fil-karozza u naf illi jiena konxu tat-toroq kif huma. Naf illi fit-toroq hemm xabbat ta' ħwit u ħajġaluni nidaj u jista' jibqa' dieħel dak ġofi għax nagħmel jiena konxu tagħha di u nżomm kalme. Ma dak kontroll jien iddixxiplinat. Inti ġieli tara nies illi jitilfu l-kontroll, joħorġu mill-karozza jaqbdu jiġġieldu jaqbdu jidaw xena sħiħa ġifieri drama sħiħa dak bnies bla kontroll m'għandhomx dixxiplina f'ħajjithom u f'moħħhom. Sewwa bniedem bil-kontroll. Jekk ikun se jinqala xi ħaġa għaddi. Dak bniedem b'kontroll. Issa, tgħid li hawn min għandu kontroll naturali tiegħu ikun kalmu minnu nnifsu. Sewwa?
ma jfissirx li dan għandu xi disċiplina fih. Għax tkun in-natura tiegħek. Però bniedem illi għallem lilu nnifsu jassumi dan il-kontroll, dik hija diġà xi ħaġa kbir. Jekk inti rnexxielek tikkontrolla l-bestja, the beast of the apocalypse is 666. Da, sewwa, int kapaċi tagħmel kollox. Għax dan kollox il-moħħ. Il-moħħ armat bil-pineal gland. Il-pineal gland huwa il-bieb għall-infinità. U la darba tattiva inti tista' tibqa' iġġib affarijiet informazzjoni tal-blieħ. Issa jiena inutli ħan esperjenza xi ħaġa tal-blieħ ħan iġi ngħidha lilek x'mhux se temminni. Jiena mhux se l-unika ħaġa nista' ngħidlek ipprova għamel bħali, id-disciplina ruħek, u forsi tgħaddi minnha xi ma nistax ngħidlek kif sa tħoss b'mod intimu l-esperjenza, bħal meta eżempju isma' xi tħoss f'olma, kif ħanaqbad nispjegalek jien. Tittoħlomha biex tkun taf. Qed tifhem? Issa semmejt il-pineal gland. Kieku jkollok tiddeskrivija għal forsi jew xi ħadd qed jaraħ l-ewwel episodju li qed jara huwa dan. X'inhi l-pineal gland? Mela, pineal gland hija organu. Sewwa hija glandola li qiegħda. Hawnhekk isu qiegħda hekk ara f'din il-parti tal-moħħ qiegħda hekk u hawnhekk fiċ-ċentru taw. Issa din il-glandola qiegħda dormant. Qiegħda dormant, imma mhux naturalment dormant, naturalment tkun attiva. Meta ngħidu dormant tkun rieqda, tkun attiva verament ftit li tattiva ruħha jista' jkun f'ħolm, f'intuizzjonijiet. X'in il-funzjoni tagħha? Il-funzjoni tagħha hija illi inti tuża il-funzjoni kollu ta' ġismek. Tgħidli eżempju x'funzjonijiet. Inti taf li għandek funzjoni tal-out of body tista' tuża di. Dik funzjoni tiegħek. Tista' tuża inti ġifri, inti għandek extension minn ġo din id-dimensjoni ħammur x'imkien ieħor. L-abilità li nagħmlu abilitajiet differenti f'dal-istess ġisem. Hija il-pineal gland hija li tina l-possibilità li nagħmlu l-out of body. Le. Jiena tintik eżempju. L-out of body ara. Inti meta tagħmel ħansejħu l-astral projection. Sewwa li mhijiex astral projection, inti kull meta tagħmel qiegħed itkabbar lilek innifsek. Għax inti diġà qiegħed preżenti hemmhekk, inti ħatamel speċi ta' ħatamel tuning. Ħattikkuntattja miegħek innifsek in-naħa l-oħra. Inti diġà eżistenti hemm, mhux kif titlaq minn hemm insa tisparixxi minn hemm. Inti biex kien tlaqt minn hemm għadek hemm. Però bħalissa qiegħed tunja taw. Sewwa, inti fl-istess qiegħed fil-5 dimensjoni, fl-istess kif qiegħed hawn jiena u inti bħalissa aħna qegħdin fir-4 dimensjoni, fil-5 dimensjoni, fis-6 dimensjoni u fis-7 dimensjoni. Fl-istess kien kif qegħdin hawnhekk. Tara b'mod fiżiku jew inti tista' tittjuna fihom daw. Tista' tmur fihom, inti tista' tuża dak il-ġisem biex jiena ninteraġġixxi waqt li ġismi qiegħed hawnhekk fuq is-sodda. Jiena nista' ninteraġġixxi hemmhekk fl-astral, fid-dimensjoni astrali, nista' ninteraġġixxi fil-5 dimensjoni, fid-dimensjoni kristallika. Waqt li ġismi għadu għaw preżenti, dan mhux sparixxa, ġien eżistenti għadu għaw. Ma jiena qed naċċessa ġisem ieħor li tiegħi stess. Issa bil-pineal gland inti eżempju, il-pineal gland inti tista' tara waqt li tista' tara affarijiet li normalment ma tarhomx. Tista' tara auras differenti ta' nies. Tista' eżempju mhux tara biss anke tħoss bil-pineal gland, il-glandola aħna magħmulin minn sistema nervuża. Sewwa, issa s-sistema nervuża tagħna hija kollha kollox marbut ma' xulxin aħna. Issa, inti il-pineal gland marbuta wkoll mas-sistema nervuża wkoll. Mela inti, meta inti qed tara biha, qed tħoss, però dan il-ħass mhuwiex esklusiv għal ġisem biss, inti tista' tħoss. X'qed tħoss ħadd ieħor. Jiena nista' nkun naf x'għaddej minn moħħ ħadd ieħor eżempju, naf li huma bombastiċi daw jgħidu da għallax fuq id-drogi qiegħed x'il-Madonnet jgħid. Ma dawn huma potenzi tagħna illi lilna iddottrinaw li dawn huma kollha fantażiji. Issa meta nitkellmu fuq ħajja Taljani eżempju.
Aħna nitkellmu fuq l-aljeni kapaċi jagħmlu hekk, kapaċi jagħmlu hekk, kapaċi jagħmlu hekk. Kapaċi eżempju da jaqbad bupp u jiġġamjak bil-potenzja ta' moħħu, inti tiqa' fih, bupp, la dax kapaċi jagħmel, kapaċi nagħmluha wkoll aħna. Dak aħna blokkjati totalment bis-sistema li jġibuna lilna fiha dottrinati ta' eluf ta' snin ta' indottrinazzjoni. Sewwa, rinkarnazzjoni wara l-oħra. Kif nafu li daw l-abbiltajiet huma veri, fis-sens? Għanejlek. Jekk ma nistgħux nagħmluhom. Ma nistgħux nagħmluhom għax ma ħallewniex għax ġisimna mhux tagħna. Tagħna però hijacked. U ma tafx jagħmlulek u ma jħajġekjawlek moħħok, il-moħħ li żjed organu potenti li għandek. La darba jħajġekjawlek moħħok daqshekk inti. U ma minn huma? Li jiġbdu li dawk tabla wieċu. Jiġifieri ma daw in-nies huma nies l-ewwel net fis-sens qed nitkellmu fuq nies. Fuqhom hemm oħrajn. Fuq in-nies hemm oħrajn. Ma daw in-nies li għandhom daw l-abbiltajiet li qed issemmi inti. Mela, qed nitkellmu għan-nies, iva għandhom ċertu abilitajiet mela. Iva, huma mhux jagħmluhom qudiem in-nies daw. Fatti, kieku jagħmlu qudiem in-nies. Ma jagħmlu n-nies jitbelħu, ma tgħidu kapaċi jagħmilha dak nagħmilha jien ukoll. Kif ħa nagħmilha? Ara mela żammewna ignoranti għax la jagħmilha dak tad-demmu l-ħan bħal nista' nagħmilha jiena. Għax ma nistax nagħmilha jien. 1+1 għax iddotrinawna moħħna. Il-moħħ kollox. Il-moħħ. Issa mbagħad ovvjament fuqhom dawn tabla wiċċ mbagħad hemm il-ġerarkija tibqa' tiela. Nies entitajiet tal-astral. Fimt? Ħantik eżempju. Aħjari, għaxawek għajt l-na għamu. Ħantik eżempju, mela, immaġina inti, it-teknoloġija, ti taħseb it-teknoloġija wasala li għal-bniedem waħdu? Meta tajt teknoloġija bħalġi? Teknoloġija avvanzata. Ġveri qed ngħidu bħal computers u affarijiet hekk jew xi ħaġa. Mbagħad evolva l-bniedem, però ħajja ngħidu hekk minn taħ il-blueprint. Sewwa, il-blueprint, eżempju għal mod tal-kelma ħanejlek, antik eżempju issa, ħanużaw il-Tesla, sa Tesla mhux minn fejn ġieba, sewwa. Ħanużaw il-Tesla. Tesla wasal għalija dit-teknoloġija tad-dawl waħdu eżempju biex intik eżempju mhux qed ngħidlek li hu hekk, sewwa. Għajdulek iva, għax qed tirriduċi l-bniedem illi mhux kapaċi jasal ċertu affarijiet mhux qed ngħidlek li mhuwiex kapaċi għax moħħu blokkjat. Għax kieku da inħoloq u ħallew jgħix bil-libertà tiegħu, fil-libertà tiegħu da kapaċi jagħmel jġib l-Alla jisfen fuq l-art il-bniedem, però ma ħallewx għax ma jridux. Iridu jikkontrollawh. Għax meta inti tikkontrolla l-massa tan-nies inti ħadd assumi l-poter u dawk tabla wiċċek iridu jkomplu jgawdu l-poteri. Fimt, jekk ħajkun hawn kulħadd b'saħħtu bħalhom daw il-privileġġjatura tagħhom ma tispiċċa fix-xejn. Aħjar inkun waħdi jew erba' min-nies ingawdu fuq il-bqija tad-dinja. Qed tifhimni x'qed ngħidlek issa? Għalhekk iridu jżommu l-kulħadd maħkum, sabotaġġ. Tifhem biex huma jibqgħu igawdu, jipprivileġġjaw fuq kulħadd hemm isfel naċ. Kif jgħidulu qejt jiena nemmen, inżarku bteh. Fimt naċ. Issa, meta jgħidlek jiena inti taħseb illi t-teknoloġija, il-blueprint ħanejdu hekk, il-bniedem wasal lejh waħdu żabbab. Dik għaddilna xi ħadd ieħor. Daqskemm aħna nġibu eżempju speċifiku biex. Mela. Ħantik eżempju speċifiku ħafna dettaljat anzi. Mela, ir-reliġjon tgħidlek illi l-bniedem għamlu Alla sewwa. Issa mbagħad Darwin qal illi aħna evolvejna mix-xadin. Sitchin, Zakkaraja Sitchin, qal illi aħna magħmulin mill-aljeni. Issa meta ngħidu aljeni x'inhuma nies oħra bħalna daw. Tlieta l-umet jaqblu daw ta'. Tlieta l-umet jaqblu. Però n-nies iħarsu hemm mod individwat. Għamet tħares li jom b'mod individwat, ma tista' tifhem xejn, bħal meta inti qbad, iddividdejt it-teoloġija mhix xjenza. Aqbad it-teoloġija u xjenza għadhom flimkien bum ma tifhem kollox. In-nies għalhekk ma jistgħux jifhmu għax għandek inħolqot ifretu saltan mela minnu Kattoliku u qed jifhem nofs alla teorija da jew nofs prattika u n-nofs l-oħra ma teżistix għax qiegħda naħa l-oħra. Meta taqgħadhom flimkien ix-xjenza u t-teoloġija qed tifhem l-ispiritwalità u xjenza. Bum, għandek kollox. Issa, Alla
ħalaq il-bniedem. Fil-verità ħalaq huwa n-natura. In-natura sewwa li qiegħda kullimkien. Darwin għallek illi aħna evolvejna mix-xadin. Sewwa qal li evolvejna mix-xadin. Però meta tgħid evolvejna mix-xadin x'jiġifieri? Meta evolvejna mix-xadin huma jridu jgħidu il-Homo sapien u n-Neandertal sewwa aħna qed nidħlu fl-antropoloġija hawnhekk. Illi sa ċertu punt ma naqbilx magħha jien għax l-xadina se tazzaret bniedem, ma għalx il-poppotamus ma sarx bniedem ukoll. U l-infant ma evolvix għal bniedem ukoll, u l-kokodril. Għalx xadina. Sewwa, qed nifhmu sew? Iwa, però għawek naħseb ħanik lexxa ftit. Kompli. Sejt li fejn ma nablux. Issa, minn l-aspett evoluzzjoni propja aħna, da x-xjenza ta' Darwin kienet illi aħna għax meta qabdu ix-xadin sewwa u bdew jeżaminaw mela da bis-swaba għandu swaba bħal tagħna bil-fingerprints bħal tagħna nara da jiekol bis-suf ta' għajnejh għandu ħafna karatteristiċi tal-uman. Mela l-allu naħseb jien aħna evolvejna minnu. Qed tifhem? Issa ma tistax tgħidha di qatt illa lix bniedem kien hawn ħafna tip razzett ta' nies differenti. Sewwa id-Denis Evonian daħat ma jsemmih da. Dik kien razza ta' bniedem ieħor, kien hawn il-hobbits ukoll. Kien hawn l-ġganti wkoll, daw ħadd ma jsemmihom daw. Daw kollha fantażjużi daw kienu razzett ta' nies differenti. Li kienu jgħixu fl-istess żmien. Dawk li ngħidulhom hobbits il-Floriensis dak sibna ġganti eżempju naħseb mawx. Mela. Kollox sekwestrat. Meta ta' ġganti x'tifhem bija ġganti? Nies ta' statura kbira, jiġifieri nies. Ikollhom statura abnormali. Qed tifhem? U għalfejn xi ħaġa għandha fis-sens x'inhu l-iskop li taħbi xi ħaġa bħal din kieku. Eżempju, l-istess argument għalfejn l-elongated skulls jinħbew. Issa, mela, ħanibdew mhux akromegali, ħanibdew mill-istaturi ġgantisti, istaturi kbar. Għal xiex jaħbuhom. Il għaliex l-antropoloġija asqat menfasizzat illi ir-razzett huma iżjed kif taqbad tgħid huma iżjed mod ġenerali għandek ħafna razzett differenti. Però sakemm waslet biex sabet għamlet is-sejba ta' nies bi statura kbira sewwa, kienet diġà stabilixxiet ruħha fl-università illi jisma' għandna hekk u hekk. Dak iż-żmien meta sabu l-ġgant ta' ġo Franza nsejt dak kien fi 11 piet skanjetru ta' 11 piet. ħbewħ. Sewwa, għal xiex ħbewħ. Għax ikisser it-talim kollu tagħhom. Għalhekk jaħbuhom l-affarijiet. It-talim ta' min? Tal-università. Tas-sistema, tas-soċjetà, jekk inti n-nies qed jitalmu wara dawn is-snin kollha daw is-sekli kollha nagħlmuhom taqtulhom illi jisma' daw għandna daqqa waħda sibna xi ħaġa Alla kif ħanejdulhom. Imma għaliex għandhom iħossuhom responsabbli ta' xi ħaġa hekk fis-sens. Illum qed tinbidel il-idea. Jien nara kollox business, nara kollox flus. Jiena lija skoperta ġdida ġifieri fa kien nerġa' prenti għal kodba u iktar inkam. Dik parti minna, dik kollox parti minna, immaġina inti. Mela inti għandik eżempju di kont ħalt fija meta kont miktuba fl-aħħar ktib tiegħi. Għal xiex neħħu il-barri glassjali mill-li poġew. Ma dik nifhemha forsi għax hemm il-Knisja tajlek isma'. Le, m'għandix taqsam di. Il-barri glassjali. Jena kont nisamlek il-Knisja għax dak fis-sens qed tipprova li l-bniedem penġa xi ħaġa li suppost kont it-timeline bibliku qasbis kien jeżisti. Dik nifhem hemm motivazzjoni li l-Knisja taħbi affarijiet. Ta' Knisja, qed aspetta arkeoloġija u antropoloġija di. Qed nifhimha di li qed tgħid inti għax qabel kienu jemnu li d-dinja għandha 6000 sena. Mhux veru. Mbagħad nbdew jindunaw smilla x'kazzata konna ngħidu. Ma mhix dik il-ħaġa. Mela dawn meta stabilixxew ruhom, dawn għandhom protokoll. Sewwa l-arkeologi kif għandhom sistema kif jiddataw ir-relikwi u strutturi. Issa,
Meta daw kellhom kollox stabilit u studji u kollox fuq xjenza u x'ma jgħidulniex u l-grammastri ta' xjenza. Mbagħad waslu u sabu ġoli poġġew dan il-barri illi dan il-bovajn illi meta esperti għamlu paragon ma' bovajn oħra illi mur lura mhux 6,000 sena imma 15-il sena tal-perjodu Magdalenjan għallu l-alla. Kif jista' jkun. Issa da fl-ipoġew hija fit-tieni livell. L-ewwel livell huwa l-ar naturali tal-ipoġew. Inti tidħol ġol ipoġew tidħol mill-ar li kien hemm qabel. Għax dan ar kien. In-nies ħafruhom mbagħad ħafruh fit-tieni livell u t-tielet livell, il-livell sotterranju ta' taħt net. Mela, kieku dan it-pinġija kienet qiegħda fil-livell tal-ar fuq kif tidħol, rajt naċċetta li għamluh nies iżjed primittivi, però din qas jaċċettaw l-arkeoloġi u l-antropoloġi li kien hawn nies, skużi, qabel issa qed jgħidu li l-ewwel nies li ġew 8500 sena ilu għax reġgħu rrevedew l-affarijiet sewwa. Qas jaċċettawha ma jridux joħorġuha fil-pubbliku li qabel daw in-nies kien hemm nies oħra u Malta. Imma għalfej. Għax min naf għax ikissru kollox. Huma ma rridux ikissru kollox u nifhimha sa ċertu punt. Illum nafu eżempju Gobekli Tepe għandu mill-inqas 2500 aw 12,500 sena. Mela. Imma hekk ħadd ma qaħad taħabbel il-bajt jgħid Imma Malta, meta niffokaw fuq Malta u l-istudju fuq Malta, sewwa huma jgħidulek Gobekli Tepe u t-Turkija u t-tempji li għandhom hemmhekk m'għandhomx jaqsmu ma' Malta. Hemmhekk jista' jkun kien hemm nies li kienu jilhom jgħixu 50,000 sena. Però daw iridu jgħidu meta aħna konna gżira, sewwa da minn il-alla ġie gżira, mela aħna mhux dejjem gżira konna. Issa bdiet ħierġa di li mhux gżira, sewwa. U jiena hemmhekk ninħaraq meta nibda ngħid ara naqra. Le, jiena naqbel miegħek li kien hawn nies li n-nies ilhom f'dillat li ma kienx gżira, mijiet ta' eluf ta' snin. Anka jiena nemmen li ċiviltà f'Malta tmullu iktar lura minn dak previst. Imma ma nifhimx għalfejn għandek taħbija, fis-sens jien naħseb. Xi kisru twemmin ta' ara hemm barra. Ma narax motivazzjoni biżejjed jiena. Ħanajdlek, inti jekk jiena ngħidlek. Tfal affarijiet fil-miżien hemm ħafna iktar x'tigwadanja milli x'titlef. Iva, imma minn aspett huma ma jħarsux lejhom biss u ma jħarsu lejhom minn aspett ġenerali n-nies kif ħajħarsu lejha il-biċċa xogħol. Mela ħantik eżempju ta' kif meta jkollok grupp arkeoloġu jsibu xi ħaġa da. Sewwa, mela. Sabu dit-tazza tal-kelma, issa. Ikun hemm da jgħid tara, dit-tazza naħseb jien għandha 2000 sena. Bes li jgħidlek li jgħidlek dina ta' żmien il-Bizzantini, 1500 sena, bes li iżjed ta' żmien il-Brons, għandek tilwima sħiħa bejn l-arkeoloġi stess. Għax dan qed jgħidlek, da hekk isiru l-affarijiet sewwa, issa mbagħad daw jibdew jgħidulek state of the art science u technology u dawn ħafna kliem bombastiċi, dan ħafna mill-konsensus li jsibu meta jaqblu bejniethom u jgħidu, alright, mela nġabdu naqmina, alright, u iwa bej, mela mux tazmin il-bronz, mux tazmin mela jenamluwa fin-nofs, ħalli jirbaħ kulħadd, din hekk jagħmluha ta'. Għax daw ma hemmx l-ebda metodu mezz kif ħajkunu jafu l-verità kemm għandu żmien da. Kemm ma ssibx affarijiet organiċi fil-post. Ekku, bil-carbon dating. Jon kella tipprova tikkompara ma' siti oħra ekku xiktar avvanzat teknoloġikament. Xorta. Ma tistax, jekk inti m'hemmx mezz kif tista' tivverifika 100% mhux guesswork ta' x'ħafna mill-arkeoloġija guesswork. Jiġu jgħidulek state of the art, mhux jiddeċiedu da fuq mejda kemm għandu żmien bir-relikwa qudiemhom. Jiddeċiedu bejniethom, m'hemm xejn science. Kollok eżempju tikkompara Gobekli Tepe mal-ġgantija jew hekk. Bħala skill, eżempju, il-tempju ta' Malta jinvolvu ħafna iktar teknika u skill, għax għandek ġebel li huwa massiv, għandek ġebel il-qiegħed u. U ma' żewġ elementi totalment differenti minn xulxin, sax tipparagon. Żewġ ċiviltajiet. Hemm avvanz
Teknoloġiku. Jista' jkun, però tant saret, tant hemm rovina fit-tempji ta' Malta estra. Tilfu ħafna mill-evidenza ta' kif tista' tasal la konklużjoni daw eżatt x'kienu jew jinnaf qed tifhem daw kollha spekulazzjonijiet, tempi orrajt, okej, għax sibna fl-aħħar 4000 sena kienu jintużaw tempi, imma 2000 sena qabel daw l-4000 sena x'kienu jintużaw jinnaf. Allora kollu spekulazzjoni. Fl-istess żmien li sabu oġġetti ta' żmien il-bronz. Sabu fi stratti iżjed baxxi affarijiet li nsabu li ta' nies li kienu jgħixu qabel in-nies ta' żmien il-bronz, eżempju, sewwa. U fi stratti iżjed hemm affarijiet li sabu ma rridux jgħidulna bihom. Ekkun sensasik, taħseb li hemm affarijiet. U bla dubju. Ħanajdlek. Jiena meta kont mort infittex fl-arkivji fotografiċi Heritage Malta, meta kont qed nikteb l-aħħar ktieb. Nistaqsejthom, għandhom xi ritratti, jiena mort, ovvjament, bit-tir nistaqsihom għal ritratti tal-Bovine Pictures tal-Barri. Tal-Barri. Ma jafu bih daw, ma jafux bih. Kif jista' jkun ma jafux bih. Inti fej rajta di tal-Barri, eżempju, dan huwa. Ritratti antiki tiegħu. Hemm ktib ta' ġuż ħa ritratta fil-1950 tiegħu. Qiegħed fuq il-ħajt, qiegħed fuq l-ortostat intu dan fit-tieni level. Ippubblikat public domain qiegħed. Publikat. Da ktib ippubblikat. Mela publikat da. Anki Anton Mifsud, it-tabib Anton Mifsud. Għandu r-ritratti. Ġifieri. Imma da fil-1970, fil-71 neħħew totalment. L-ewwel neħħulu l-ħodba li kellu fuq daru dan il-Barri. Sewwa, biex ma jibqgħux jidentifikaw. Mela dan. Ir-ritratti li semmejt qiegħed intact kif kien oriġinarjament jew qiegħed diġà Intact, kollu. Promot fis-data 1950s dar ritratt fil-71 mbagħad neħħewlu l-ħodba u neħħewlu l-parti ta' sormu. Sewwa biex ma jibqax jintaraf. Mela il-mistoqsija qedaw. Mela da ilu hemm dawn li eluf ta' snin kollha. U xabaw jidħlu studjużi jieħdu l-ritratti. Da fis-71 sparixxiet l-ħodba għaliex sparixxiet l-ħodba. U x'in ir-raġuni għaliex sparixxiet l-ħodba? Da. Ġrat l-ħsara daqshekk estensiva u daqshekk li da tħassarek fi ftit xhur. Kif jista' jkun hemm skont huma 5000 u xi ħaġa. Da ma jistax ikun. Ġifieri da nħassar. Da ġi meqrut b'intenzjoni. U meta saqsejtek jekk taħsibx li hawn eżempju taħseb li hawn iktar so-called tempji jew tempji? Jew verżjoni oħra tal-hypogeum fis-sens. Jiena għandi l-verżjoni tiegħi tafa inti għax ippubblikajt tibu għamilna dak l-avveniment. Ġifieri hawn siti kbarek li taħseb li għadhom ma ġew skopruti, jew impossibbli. Hawn Malta, jista' jkun mela. Mela. Jon kella biex nirrefreżja mod ieħor forsi inti taf b'xi siti li qalu alla da kien hawn minnhom li ġew meqruda. Li ġew meqruda biex fi żmienna fis-sens, kienu meqruda li ġew kien hemm tempi li ġew meqruda fi żmienna wkoll. Eżempju, Kordin hemmhekk kien hemm 5. Kordin fejn hemm żona industrijali. L-għana f'5 għas-6 tempji kien hemm kull ma fadal. U wieħed ta' wara l-Knisja, ta' wara l-iskola l-Emkast. Wieħed biss fadal. Il-bqija nqerdu kien hemm 3 minnhom nqerdu fit-tieni gwerra dinija. Bil-bombi? Mala. Hemmhekk tinsix fil-Kottoniera, il-port il-kbir, jaf kemm alla balalem. Terrapien ġibuh. Fimt? U kien hemm parti minn Kordin, naf Kordin 3 għas Kordin 2. Kienu qerduh l-Ingliżi biex jagħmlu biex jagħmlu fortifikazzjonijiet. Ġifieri, b'mod intenzjonali, neħħewhom għal tapposta. Parti mit-tempju, naf Kordin 2 għas Kordin 3. Ġifieri, tempji kien hawn iżjed. Kien hawn knejjes li mibnijin fuq tempji, eżempju. Tistenni bħal meta kulħadd jappropria it-tempju ta' qablu fis-sens. Eżatt, Ġifieri, jiena ma neskludix ukoll li anke fil-baħar hemm tempji. Jiena infatti t-teorija tiegħi qiegħda li fil-baħar fil-Mediterran tibda minn hawn Malta
taqsam l-Afrika kullimkien tempji. Għandek trails ħieħa ta' tempji. Ħansaqsik ħaġa li għadna kemm semmejna issa, il-hypogeum. Ħafna jitteorizzaw jew ħajjon kella li huwa ikbar. Wieħed minnhom jien. Għal xiex taħseb hekk imma. U jekk huwa ikbar, għal xiex jgħidulna li mhux li vera li jeżar, fis-sens. Mela, ovvjament jiena m'għandi l-ebda fatti, m'għandi l-ebda evidenzi, però issa il-fatt li kien hemm imdaħħal fiha Ġiżwit Fra Magri, Patri Magri, u da spiċċaw minn hemm da terminawlu il-kommissjoni tiegħu tal-iskavar tal-Epoġew il għaliex minħabba negliġenza għax ma kienx qiegħed jikkataloga l-Adam kif suppost qed tifhem u relikwi instabu shells u affarijiet hekk ġifieri. Ma kienx qiegħed tikkataloghom skont il-protokoll arkeologu. Allura daw terminawlu l-amministrazzjoni tiegħu tal-iskavar tal-Epoġew u da miet l-istess sena ġo Sfax fit-Tunezija. Dik ma ddoqlix jiena, sewwa. Mela dik waħda, u mbagħad daħal Temistokle Zammit għalija. Issa barra li Temistokle Zammit huwa arkeologu per eċċellenza, sewwa għamel frajjex ukoll hemmhekk, ġifieri. Speċifikament, nsejt li ma solar, fetħu parti ġol-ħajt, ġifieri. Fetħu eżin kissru parti. Ija. Issa, ġol-Epoġew, fit-tielet livell tisfel net, sewwa, hemm tliet twieqi, ħansejħulhom hekk, hemm tliet twieqi. Meta kien fid-disajnijiet, meta ma kienx kif qiegħed illum l-Epoġew, kien hemm daqsxejn ta' ħanajdu kien hemm daqsxejn ta' raxkezza, kien hemm daqsxejn ta' iżjed libertà llum. Litteralment tittimxi għandek passaġġ tittimxi fuq. Sewwa. Mhux qed ngħidu li qabel kien hemm laxkezza, però kellek iżjed libertà. Sewwa ma kien hemm xi treks li hemm illum. Illum għandek il-linja mill-passaġġ tgħaddi minn fuq u mbagħad għandek il-limitazzjoni. Ġifieri inti jekk qed tara chamber kamra u tittawlilha minn 3 metri l bogħod, ma stax qabel konna nidħlu fiha di. Sewwa. Issa fid-disajnijiet u fit-tmeninijiet hemm dawn is-seba' tarġiet fil-livell t'isfel. Sewwa, inti dawn it-trem tittaqbiżhom biex tinżel isfel, sewwa, u mbagħad għandek ħajt tittaqbżu u hemm wara għandek tliet titwieqi. Dan illum in-nies ma jitlux hemm ġew, jistgħux jitlu hemm ġew. Off limits. Jiena tal-ħsieb illi waħda minn dawn it-twieqi blokkjata. Waħda minn dawn it-twieqi ma nistax ngħidlek li naħseb li hija blokkjata u blokk magħluqa b'mod u manjera illi tgħid imma di isa minquxa ġol ġebel. Jekk tuża l-franka tal-istess ġebla stess, inti tagħlaq il-fil, da sa tinduna viġwalment mhux se tinduna, l-ewwel nett għandek dlam kważi ċappem ġew sewwa. Dak iż-żmien iżjed u iżjed. Allura inti jekk inti taqbad tiffoka l-mobile fuq tgħid forsi tidentifika daqsxejn żejra fejn jikkrekkja daqsxejn ix-xaħx u hekk qed tifhem. Però hija jibsa. Jiena għandi d-dubji tiegħi illi din jista' jkun qed tinfetal x'imkien. Barra minn hekk il-Brittaniċi issa ħanidħol f'xi ħaġa oħra, nibqa' fl-istess punt tal-Epoġew, il-gvern jaf x'hemm eżattament taħt l-Art Malta. Jaf x'hemm il-minieri, x'hemm jiena għandi ktib sjaħ fuq il-katakombi. Litteralment fih mijiet ta' katakombi. Aw Malta, mijiet ta' mhux qullex jeren u tużani, mijiet ta' katakombi. Ġġet tajt katakombi li għadhom mhux miftuħin għallum fis-sens. Le jafu bihom. Hemm mijiet komplessi sħaħ ta' katakombi.
komplessi zbieħ immens. Tunnels taħt l-art tajt? Kmamar, kompless ta' kmamar taħt l-art sewa. Katakombi. Kmamar funerari, fej kienu jintombaw il-mejtin, insomma. Però plus dawn, hemm minjeri Malta Għawdex, tista' tgħid li taħt vojt taħt Malta Għawdex. Vojt, minat kullimkien imminat. Minjeri antikissimi. Hemm minjeri ta' żmien il-kavallieri, minjeri klassiċi u preistoriċi, u hemm minjeri ta' żmien il-gwerra wkoll, ix-shelters. Għalġi, inti minjera qed tajt bħala tunnel. Għax jena fimtek minjera bħal meta jisibu d-depju. Le, meta ngħidu minjera. Naturali. Le, meta ngħidu minjera ġifieri imminaw passaġġ taħt l-art ġifieri sewa. Għandek ħafna minjeri ta' perjodi differenti fl-istorja. U l-gvern daw kollha jaf bihom. Qabel kienu taħt il-gvern Ingliż. Sewa. Issa daw waqgħu taħt il-gvern Malti. Issa meta ngħidu hekk, dak iż-żmien l-arkeoloġija kienet taħt il-korona Ingliża, x'aħna konna kolonja. Sewa. Jista' jkun, jiena naħseb illi l-ipoġew jestendi taħt l-Addolorata. Jiena hekk naħseb. M'għandi l-ebda evidenzi, din hija spekulazzjoni tiegħi. Sewa. Jiena naħseb hekk għaliex hemmhekk jgħidulu tal-ħorr. Sewa, l-għalja tal-ħorr. Aw hemmhekk minn dem kien magħruf ma' affarijiet ta' taħt l-art ta' tfin u hekk. Sewa. Hemm xi oqbra puniċi wkoll. Hemmhekk hemm oqbra iva, proset. Hemmhekk eżatt fejn ċimitieri għedin. Hemmhekk hemm oqbra puniċi. In-naħa ta' wara. Ġifieri hemmhekk marbut ma' dawn l-attivitajiet ta' taħt l-art funebri. Sewa. Jiena dik intirtet il-ħaġa li hemmhekk isir għad fejn jew. Eżatt, ġifieri Palma tempju jirreplacja tempju pagan u l-Knisja. Proset, ekku, evoluzzjoni tal-istess ħaġa. Jiena ma nafx minn fejn ħalqet li din illi jista' jkun li dan huwa akbar milli hu li poġew. Darba kont titkellem ma' ħabib tiegħi Assis. Tnejn, wieħed Ġiżwit u l-ieħor missjonarju kien. U tnejn ula ishom ikkonfermaw li xi ħaġa fuq li poġew. Ma nix nitkellem dwarhom hawnhekk għax wieħed minnhom kien semmi li wkoll qar illi hemm illum ma jgħidulux hekk, però forsi minnu tal-lokalità jisibu bħala wiet ir-ram, wiet ir-Romani. Hija tlej ħaddingli da. Hemmhekk hemm mar ġo l-irdum. Sewwa. Skont daw it-tnej. Issa jiena meta nitkellem ma' Ġiżwit, jisni noħdu ċertu kredibilità. Daw man bħali u moħħu jiġri bħal tiegħi, però hija affarijiet li ma nafhomx. Kien jgħidli ċertu affarijiet da, kien ibellaħni. Għalli hemmhekk portal. Dalar. Meta ngħidu portal tispiċċa x'imkien ieħor, ġifieri minn hawn tispiċċa x'imkien ieħor. Ġifieri fiżiku. Teleportazzjoni. U fejn hija dalar? Biex inti tajtu isem nistgħu. Wiet ir-ram. X'ismu bħalissa il-wiet. Wiet Madonna. Ida ta' min immorru nagħmlu żjara kieku. Sabiħ ta' fem sabiħ hemm żewġ għalijiet. Hemm żewġ għalijiet veru karatteristiċi daw. Fis-sens jien ovvjament meta jien qatt ma tħalt fih dal-art ġifieri. Meta nisma' xi ħaġa hekk ngħid portal Fis-sens. Imma ġeneralment affarijiet hekk li jkunu marbutin ma' leġendi x'ikun hemm xi ħaġa, hemm xi history ta' xi ħaġa. Ovvjament imbagħad jgħu ġewwa, imma l-verità hemm xi ħaġa ta' verità fiha.
U dit forsi tkun tilfet ċertu sens, jew ċertu saħħa din il-verità. Allura minn dak iż-żmien sal-lum, illum ngħidulhom leġendi daw mhux verità, jista' jkun hemm il-mitoloġija kollha verità, eżempju, fil-kor tagħhom kollha hemm il-verità, però mbagħad l-istorja tant tkun bombastika u esaġerata. Illi aħna ngħidu dik mitoloġija, eżempju, fimt? Allura dawn il-folklor u l-folklor fejn jidħolu r-reliġjon u hekk daw kollha mhux veru. Kienu jibbeżżaw in-nies biex jibbeżżaw in-nies, qed tifhem? Però fejn jidħlu iżjed ma mmorru fi żmien klassiku u fi żmien preistoriku, il-mitoloġiji kollha jippreservaw is-simboliżmu ġo fihom. Issa meta aħna nidħlu f'teleportazzjoni, it-teleportazzjoni qiegħda kemm fil-Bibja, qiegħda kemm fil-Koran, qiegħda f'kull tista' tgħid fi skritturi manuskritti pagani kemm ta' South America, f'kull ġens fid-dinja, f'kull ċiviltà fid-dinja, daw kif kienu jafu bihom. Le, b'mod attwali. Eżempju, kien hemm tribu ġo South America, madonna nsejt isimhom daw, it-tribu. Ovvjament ġiet estinta di tribu. Però da jgħidlek li daħal ġoar u beda jara qisu ilma sospendut hekk. Ilma fl-arja. Imma mhux ilma b'daħħal idu ma xarrabx. U minn ġoda l-ilma bdejt nara muntanji ġolar stess. Maġan titħal ġar u inti suppost tara l-ar minn ġewwa. Imma dan minn ġoda l-ilma sospendut li ma kienx ilma. Qiegħed jara muntanji u pjanura u xjena sħiħa. Da. Insejt isimhom di tribu. Ġifri biex tasal issa dawn imbagħad hemm xjenzi sħiħ fuqhom daw l-Stargates u hekk u l-portali. Qed tifhem? Di mhix xi ħaġa li hija fantaxjenza biss. Dina hemm xjenzi kbar, ġifieri hemm studjużi kbar involuti fihom. Daw u saru ġifieri studji saru kommissjonaw miljuni tal-miljuni kbar fuq dawn it-tip ta' proġetti. Aħna ngħidu fantażija, però minn intimament qiegħed fihom dawn l-affarijiet jgħidlek dawn mhumiex fantażija ta' din hija teknoloġija naturali, okkult. Aħna qed nippruvaw nifhmu xjenza għax portal tista' tagħmlu inti. Jista' jkun hemm naturali wkoll portal, ikun hemm tinqamija bum. Fimt? Din il-perċessjoni li tiddimaterjalizza u timmaterjalizza x'imkien ieħor dik falsa. Dik. Fimt? Ma jistax ikun. Jista' jkun titfarrak tiġi biċċiet l-atomi kollha jiġu biċċiet u tarġa' tingħaqad x'imkien ieħor ma stax tkun dik. Inti isek għamilt xorkat, isek għandek karta mitwija, u batta meta tiftaħ għandek portalaw u portalaw. Meta qattom ma' xulxin, il-portal ħajġu missu ma' xulxin. Belt minflok qattaqsam ftaħt il-karta qattaqsam kollha. Issa kemm biex intik eżempju, qattom u l-portali ġew imissu ma' xulxin. Hemmhekk ikun hemm ekklissja ta' portali. Fimt? Bħal meta eżempju id-dimensjoni astrali, id-dimensjoni fiżika jagħmlu jiġu issir eklissi tagħhom. Qed tifhem ikun jistgħu jgħaddu entitajiet. Di tal-portali jiena għalija fis-sens. Tqila biex il-bniedem biex il-moħħ. ħafna. Jom waħda u jgħid iva veru. Kollha affarijiet inkredibbli hu, affarijiet li żammew ma' miżmumi minnhom. Jekk tidħol asmani daw il-fraternitajt daw iċ-ċriki eżoteriċi, daw jiffokaw. Xjenza naturali, kif inti tiskopri xjenza u lilek innifsek. Jiena meta nisma' xi dejjem noħodha ma' u f'sens metaforiku fis-sens. Qed nifmek. Illi hemm xi ħaġa oħra ġo fiha per m'għandix mhix ir-realtà mhix dik li tifhem. Is-simboli ta' bħal meta għax ostja portal tanti xi ħaġa Madonna fis-sens. Illum qed ngħaddu teleportation qed nagħmluha bid-dejta hu. Għalissa, però dawk ten fuq tabla wiċċ jafu bihom daw. Għalhekk ma jsirx disclosure. Id-disclosure li jtuk. Jtuk eżempju jien għandi dokumenti ta' UFOs. Tal-Amerika. Dokumenti Amerikani daw kien irrelaxxawhom ma naf liema sena. Xi 20 sena ilu daw. Għax irrilaxxawhom u tafawhom fil-public domain. Għax antiki issa. Imma huma jafu b'affarijiet
li faqqaw lek moħħok. Aħna lek nirreġettaw għax il-moħħ ma jemminhomx, mhuwiex lest illi jemminhom u jaċċettom u jgħid tisma' daw veru. Jgħidlek illum aħna moħħna tantu mimli b'affarijiet ta' kuljum. Fimt? Illi hija qiebsa li aħna nipperċepixxu u naċċettaw ċertu affarijiet huma ħafna kbar minna. Imma aħna tant aħna kbar. Tant aħna kbar, aħna tant nistgħu nagħmlu affarijiet fi stat limitat li aħna diġà. Eżempju, jiena meta jintaqa' ma' xi ħadd u intaqa' ma' xi ħadd. Eżempju, jiġi l-kliem fuq out of body hekk ma' xi ħadd li ma jkunx hemm f'dawn l-affarijiet u jkun reliġjuż jgħidli Madonna x'biża'. Eżempju x'idla l-intejt. Jgħidlu ma jekk parti minnek kif? Parti minnek ta' għal-mat tal-kelma inti għandek ħsib f'moħħok u dan ħsib f'moħħok pop tfajtu fuq karta penġejta mela il-ħsieb li dejja għandek f'moħħok tfajta fuq l-alla kif jista' jkun għandi dik il-potenza jiżgur li għandek dikka trasferejta f'idejk u tfajtem. Potenzjal illi qabel qas kienu jafu biha di. Imma xi ħaġa tant illum hija komuni mhux ovvja jgħidlek alla sar komuni. Imma għad jasal żmien l-out of body tkun komuni wkoll. Taħseb? Bla dubi, diġà tissir komuni. L-aħħar mistoqsija kif? Ma forse naqra tespandi. Għattilt għajt ma' nies li għandhom abbiltajiet iktar minn normal? Le. Mela allura meta nsemmu affarijiet bħal pineal gland? Meta ngħidu abbiltajiet iżjed minn normali ġifieri jagħmlu affarijiet straordinarji li jbellħok letteralment li qatt. Però ma' nies illi hemm ivverifikaw li affarijiet illi jiena skoprejthom wara ikunu qaluhom li affarijiet li ma jitwemnux sewwa bħal di tal-out of body, eżempju. Jgħidu li xi ħaġa, eżempju sentej qabel u jien dawk is-sentejn x'illallet jgħidha. Mbagħad ngħaddi minn ngħid illallu. Ara, vera żewwa qalli da mhux miġnun kien. Tifhem ġifieri dawn abilitajiet straordinarji. Aħna ngħidulhom però mhumiex straordinarji dawk tagħna dawn l-abilitajiet. Biss qed iċaħduna minnhom billi jżommuna limitati u kkondizzjonati u ddottrinati. Imma li qatt ma ntqajt ma' nies illi għandhom ċertu abilitajiet illi ma nafx, qatt ma ntqajt le. Thank you, Kev. Grazzi lilek, Mirko. Għamilna sa' 3:15. Veru? Mela, stja.